Settembru 1979. Tħalt bħala announcer ma' Xandir Malta meta kien baqali xar biex nagħlaq 17-il sena. U għalhekk din is-sena 2019 timmarka l-40 sena tiegħi fix-Xandir. Imma l-imħabba tiegħi għall-medja u għall-palk bdiet ħafna qabel. Mill-primarja l-allima tiegħi għarfu l-potenzjal illi kelli. U f'dan ir-ritratt meħud mill-Young Listener tal-1972 nidher jien ma' tlieta oħra mill-istess skola. Konna l-erba' titfal l-intażinna biex nagħmlu l-ewwel school broadcast għall-iskola tagħna. Mill-primarja għas-sekondarja. L-school broadcasts komplew u jien bqajt niġi magħżula xahar wara xahar. Mhux biss, ma nistax ninsa il-partijiet li għamilt f'diversi place l-iskola, fosthom place ta' Shakespeare, u r-rebħa li għamilna bħala skola, u anki jien personali bħala Best Actress mill-iskejjel kollha fl-1974 bid-dram id-dota. Forsi fil-ritratt, minnkom xtarfuni, jiena dik li miżbuha kolni sewda minn rasi s-saqajja grazzi għal-kapaċità tal-Ina Gallia Combo, mill-iskola għal-ċentru tal-Antonjani il-Belt. Il-pageants tal-ġimgħa l-kbira u l-kummidji li konna ntellgħu f'xi serata ta' varjetà kienu saru parti minn ħajti. Imma l-ambizzjoni tiegħi bdiet tikber wisq biex nibqa' marbuta biss mal-Antonjani. U fl-1975, meta kienet kelli 15-il sena, tlabt lid-dirġenti tal-Knisja ta' Sant Twistin il-Belt intella serata ta' varjetà fil-kannirja tal-istess Knisja, illum parroċċa. U għall-ewwel darba tellajt serata totalment waħdi. Mill-kannirja ta' Sant Twistin għat-Teatru Manuel mas-Slema Dramatic Company. Grazzi għal Mary C. Camilleri li kienet tatni l-ewwel ċans f'dram kummerċjali li kien jismu It-Tieċ. Lura Xandir. U wara sena naħdem bħala radio announcer il-mibki Charles Abela Mizzi tani l-ewwel ċans tiegħi fuq it-television. Għalkemm kont diġà għamilt sensiela ta' programmi dwar il-kunjomijiet Maltin, f'din is-sensiela kien jinstema' leħni biss, ma kont qatt tadni dirt. L-ewwel dera tiegħi kienet fil-programm Kikku u Sika fl-1980, meta t-television Malti kien għadu jxandar black and white. Kikku Sika kien il-bidu ta' 7 snin konsekuttivi nipprezenta u nipproduċi il-programmi ta' tfal. Ħafna minnhom ma' raġel tiegħi, Mark Haber. Wara Kikku Sika ġie mid-dinja ta' Ġillin u l-Irixxadin. Fiż-żewġ programmi protagonist miegħi kelli lil Ivan Riolo. Imbaġġi int jien u il-Meril bi Stefan Gallia, protagonist miegħi wara li kien għamel suċċess fiż-Zekkino d'Oro bil-kanzunetta Il-Meril Twit Twit. Ana Stefan a cantare Il-Meril Twit Twit, che è una canzone dedicata all'uccellino nazionale di quella splendida isola del Mediterraneo che è Malta. Ciao! Che vieni a casa mia, se faccio alla finestra, saluta e vola via, nell'isola su di foglie, piace fare re, così la sua compagna una regina è. Imbagġ il-program, nanna dek tiftakar. Thank you.
volta nel sinistro senza l'impedire chi in anno a dei hafi ma che il concesso antigli zarbuli serve omru ma di cipsu le darbi nanna a de chi staca chi fece nada chi smi e chi Nanna de kiftakar, il ballata ta de fkun Anche nuri si bulhata, kul mel jmitu nu gruppun Il musbiher hilu il tep-tep, kul mithnata al kafe Fissaj fuq l-adba titħat, fissit po fuq l-kanape Nanna, ade kiftakar, kifesh nada kizmi Jek inti ma dejx tiftakar, niprova f'akreti Torta tajba tas-summin Nanna dejk tiftakar, fiqim dawla bil-fanal Il-sar fi gallarija, l-namra tamel sinjal Dakin arta l-festa n-sajru, xita d-duqja u fenekrin Le mux befux jow kisha, toni ġova jow sardin Nanna, għadek tiftakar, kifex nada kizmin Jek inti, għadek tiftakar, niprofa f'akrekin Nas nġaw sli u rummin Batfall. Aw xaħat iridu rriċi l-lum tal-law bil. Oh, le, raġabdili. Tax kon se najdilkom, kon se najdilkom, issa namlu polza. U min jitla jieħdu. Allo li laħset nix it-tġieġa? It-tġieġa jarru għu l-ħolza fil-ħira. Hello! U l-axar sensira ta' tfal qabel is-87 l-arka mużikali. Min fuq l-arka ta' tfal Malti. Tatfal gburi Mannix montagni jorjinu kbar Gzira helwa zdam izzar Anna l-bar, anna xemx Anna banjira jibar Matul dawn is-seba' snin, apparti l-programmi ta' tfal, ippreżentajt sensiela ta' programmi blisem Il-Konsumatur u l-famuż Blanzuni 85 ukoll taħt id-direzzjoni ta' Mark Haber. Jiena wasalna kważi lejn l-aħħar tal-programm tagħna u llum għandna xi ħaġa sabiħa għalikom. Nispera li fil-programm tal-lum jirna xili misnibiċċa minn dan il-kejk. Il-ġimgħa d-dieħla nkompli ngħidilkom x'għamilt wara dawn u f'dawn il-ftit minuti nerġgħu ngħixu flimkien l-40 sena tiegħi fix-xandir. Intanti ta' gżiritna li ngħaqdu flimkien u rrikurdjaw din il-kanzunetta ma nkunux qegħdin niċċajtaw. Għaliex fost dawn il-kantanti nsibu pereżempju lil Paul Jordan Majna innifsu. Lil Renato, lil Mary Rose Mallia, Dorin Galia, zibu lil Marisa, lil Joe George, Tony Camilleri, Tony Gauci, Tony Bartolo, Mike Spiteri u fl-aħħar imma ċertament li mhux lanqas lil Bajzu. Għalhekk 12 mill-aqwa kantanti ta' gżiritna rrekordjaw il-verżjoni Maltija tal-kanzunetta We Are the World. Family Affair. Tisma l-kant, tisma n-nar, xi pjaċir. Dan il-gosb, dan il-post, dan il-jum, kemm hu fih. Thank you.
sentejn fuq il-televizjoni nagħmel il-programmi ta' tfal, xtaqt sfida ġdida. Ftit ta' xhur wara li kont iltqajt ma' Joe Gatt meta flimkien konna qed nieħdu sehem fid-dram The Green Light, miktub minn Manuel Haber u mtella fit-Teatru Manuel, lil Joe mort infittxu il-Mosta Dramatic Company u ħajjartu biex nagħmlu kumpanija ta' drama flimkien. U wara ftit persistenza, ġew kiteb il-kummedja In-Neputija tal-Kappillan, naturalment bil-parti ta' Gizzy miktuba speċifikament għalija. B'Joe Gatt fil-parti ta' Sintku, Josie Coppini fil-parti tal-Kappillan, Vitor Ingalia fil-parti ta' Serafina, u Johnny Navarro fil-parti ta' Sagristan fost oħrajn, kenna cast fenomenali. In-Neputija tal-Kappillan kella ssir għal weekend wieħed fit-Teatru Manuel, imma peress li t-teatru kien full up f'sitt sigħat biss minn meta fetaħ il-booking, Charles Abelamizzi ħajjarni, anzi, insista miegħi illi kelli nibbukkja żewġ weekends konsekuttivi f'dar il-Mediterrana l-konferenzi u nerġa' ntella din il-kummedja hemmhekk bil-premessa li x'għandir Malta jiffilmjawha u juru din il-kummedja fuq it-televiżjoni eventwalment. U hekk sar, konna fully booked fiż-żewġ weekends. U għalkemm ħafna ma jafux jew insew, kien hemm tliet kummedji differenti tan-Neputija tal-Kappillan, waħda follow-up tal-oħra. Kollha kemm huma ittellgħu f'dar il-Mediterran bis-sala fully booked fil-weekends kollha. Mux viltati? Imma zi, l-oħrajn maġewx, imma ġejtien. Għara l-kotti li xjawax, nistenna, s-nipastu. Rosa dalikom, isma, fuq til-bicċa xola tal-kamriera li għatli li ġeja xie kamriera, għara jimman, ix kamrieri tal-fiddar. Si, bil-forsi għadde bżon ta' xaħat, mija? Ma nix kamrieri nisa fiddar, ekki bisfa mi sebaw ta' naħħal oħra, il-kappillan benit, mara barranija ġodaru. Imma zil, ma tistax tibqa' waħdek. Tinsiex li ġarieħor iż-żija Giselle tiżewweġ lis-sur Pippo. Ma jpuntax għandi lilek miegħi biżejjed jien. Għax xi qiegħdix aktar xi nħallik ukoll zin. Ħallini. Ja, fejn se jgħid? Għalissa ma nistax ngħidlek għax għadni m'inhiex ċerta. Iva, ma tix ċerta mhix. Si tista' sinix. Meta nkun ċerta int l-ewwel ma ssir taf. Tajba di. Niġi lura minn żjara żgħira ta' 15-il ġurnata u s-sibtori ta' Babilonja sħiħa. Oħti Giselle nsit illi kellina sal-istazzjon tal-ferrovija x'marret tixtri l-bjankerija taħtieġ. Inti x'aktarx sejra? U kamri oħra ġodda! Nisma, għarek tara l-Anġlu li tinkellu. Le, zi Anġlu mhux hawn. Anġlu mhux hawn. Eh, da ssir ma sibux hawn, Anġlu mhux hawn isibu l-Knisja sibu. Le, zi, Anġlu ħarab, sifer. No. Ħarab, sifer. Iva, zi, qed jgħidu li ħarab ma xi waħda. Ħatta li jgħidilhom nisa l-Knisja ħammur niskor ikelba fit-taħbet. Jiena min issa jkunu biex ngħidilhom għax jiena sejra l-barra ħa nara xi proftil illum. Ħatra l-filgħodu tagħmel tajjeb, le? Ara l-kappillan ja sal-bagalja naħseb. Tajba tiġifieri, issa mhux ħaġa ħażina fil-mixja tiegħi. Insomma xi ftit ċali iżejjed. Baħjani u bagalja x'il-kappilla qed tistennier. Taħseb
Ġimgħa d-dieħla inkompli ngħidilkom kif komplejt bil-karriera wara l-kummedja Nepotija tal-Kappillan u flimkien għal ftit minuti nerġgħu ngħixu l-erbgħin sena tiegħi fix-xandir. Ċisti Marrazzoru ċellew u ġiġi u omma Serafina New York, Amerika. Kien kont aħjar meta kienu hawn. Dak li kmet kollu kontu u gost biħir. Issa sabruħni waħdir, ispjan li mal. Ma s-sobba x-tamelu. Dini għal-ħajja ta' Kappillan kbiri. Tarċi frir. Tarċi frir. Excuse me, Akabnito! Kien żmien sabiħa television Malti, mhux biss konna qlibna l-kulur, imma konna qed niskopru ħafna affarijiet ġodda,
palma kienet il-chroma key per eżempju. Bil-chroma key konna naħdmu bil-panelli blu jew ħodor warajna u stajna namlu li rridu. Konna namlu n-nies itiru, inċeknu li n-nies undaħluhom ġo fl-ixkun, jew jien stess fl-istess stampa naħdem il-parti ta' tnejn min-nies palmu qed taraw is-saħħara t-tajba u s-saħħara l-ħażina illi kienu parti mill-istejjer imsaħħra illi konna niffilmjaw Popeye Village. Kont għaddejja bil-programmi ta' tfal ġima wara ġima u bil-kummidji fuq il-palk minn xara l-ieħor, sirt waħda mill-preżentaturi fit-tluħ tal-lottu illi f'dawk iż-żminijiet kien isir ferm differenti minn kif isir illum. Manuel u Eileen jilqgħukom għal din it-trasmissjoni minn triq Sant'Anna l-Furjana. Ekku kif għalilkom Manuel, jiena u koll natikom merħba għall-aħħar serata tal-karnival qegħdin fi triq Sant'Anna. King Carnival qed jistenna lilna biex appuntu jibda din l-isfilata fejn il-lejla jintlaqa l-qofol ta' kollox. Apparti minn hekk, kont l-ewwel mara li qatt ippreżentat isfin fil-pjazza u d-defile tal-karnival wara li s-sinjorina Agata Barbara, dak iż-żmien Ministru tal-Kultura, xtaqet u insistiet illi ma' Victor Galdes li kien ilu jagħmel il-karnival għal ħafna snin kellu jkun hemm ukoll preżenza femminili. Diġà nistgħu ngħidu li t-toroq ta' Sant'Anna, triq Sant'Anna hija miżawda bin-nies. Tfal tieħu gostara tfal libsin bil-kostumi tal-karnival għaliex naturalment it-tfal tal-lum iridu jkunu huma li jorganizzaw u joħolqu l-brijju fil-karnival ta' għada. Signori, merħba għal-karnival 2008, ħalisma ġabtiba kbira mingħajr kulħadd, come on! Merħba għal dan il-karnival ta' din is-sena illum, il-ħadd tal-karnival. Mela, dik il-mużika kienet l-innu tal-karnival kitba ta' Johnny Catania u mużika ta' Jimmy Dowling. Il-karnival passoltu huwa organizzat mill-Kumitat Organizzattiv tal-Karnival fih dan il-Kummissjoni Nazzjonali Folklor Kunsil Malti għall-Kultura u l-Arti, Ministeru tat-Turizmu u Kultura. Intkom li ma tistgħux tkunu magħna u tgawdu din l-atmosfera sabiħa, grazzi għall-Istazzjon Nazzjonali tistgħu ssegwu kull ħaġa li ħad tiġri hawnhekk il-lejla fl-enclosure. U rrid ngħid illi magħna għandna ħafna turisti. Il-Malti tiegħi huwa 100%. Bl-Ingliż imorru tajjeb ukoll. Ħa naraw se jiġri meta nkellmu ftit il-ħafna turisti Ġermaniżi illi għandna magħna. Mela, to all our German tourists, herzlich willkommen meine Damen und Herren, whatever that means. Prosit. We give you welcome. Attenta tajjeb, Eileen. Attenta tajjeb. Prosit. Benvenuti. Tajjeb, Borna. Hafna, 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 hafna.
Mela ħanibdew mill-ewwel il-karnival tagħna llum u waħda mill-eqdem attività li kienet tiftaħ kull programm tal-karnival hija il-parata. Il-parata hija żifna li tfakkarna fit-taqbida u r-rebħa tal-kavalliri fuq it-toroq waqt l-assedju l-kbir tal-1565. Għalikom, sinjuri, il-parata mill-Girl Guides u l-Boy Scouts tal-Ħamrun fuq koreografija ta' Vincent Zara. Minkejja li t-teknoloġija anke fejn jitlu mikrofoni għal fuq il-palk kienet għadha lura, konna kapaċi nsibu mezz kif nagħtu gost lil ħafna nies. U din kienet produzzjoni oħra li intellajt ma' Joe Gatt u l-Mosta Dramatic Company. Min qatel il-kunjata. Kien qed insew din id-dar, ħajorax magħha bil-moħbi ħej għadha fil-dax, qegħdin tajjeb tibla tir-raġel għandha ieħor u jien il-wet għandi mejjed. Jiri nara kull muħaja għamlu għanżon kollo xawal meta niġi b'sonnu għammu. Moment, wieħed, ma rulejja, rulejja, moment. Għajdi, sinjura Filomena, għajdi. Għalas, ma rulejja. Inti fejkon, fejkon, stetilu bħal issa jek, per eżempju, fejkon. Sa' fitilu kont fil-kamra tijaj, kont eddi prepara għammur nil-ħassana xħirġa. Għalas, Manuela, li l-memx għal-fejtu għottejdi, sinjura Filomena, tajdi Filomena, jow Filomena. Filomena, jow Filomena. Fej kont għallur fil-kamra tijaj. Fil-kamra tijaj ni prepara għammur nil-ħassana. Jow kom għek tisma xie diskursa ta' interessa. Naf nissur l-dor fu sinjura biċe, kienu għadin jistemu. Biex għadha għordu bil-moħbi bil-dax? Jiena, rajt ma rajt, u smajt ma smajt. Għara, Manuela, rohi, għara t-nejdi. Għara, ma taqbiz nefxie kelma minn formu, għax għazinu kun għal, għax profi, it-nejdi, għax smajna għazin. Zgur li muzen għajċejjen. Jiena li rajt nżommu għawġew, għal meta nixi bżonni. Għalija sinjura biċe. Mela leġġi għaw Rudolfu, kienet xi biċċa miftema bejniethom di. Isma jien naf tali qabel ma żewġ is-sur ma nswetu daw kienu jinnamraw is-sur Rudolfu sinjura biċe jien nafa di. Ej, kata fukan! U mela! Issa rawx ma ħadux nilu mill-ewwel, issa raġa, reżgħa jtara ħin iżbad, issa tarfis. Ma tantx dan ju tarfis, għax li m'għamlux qabel ħamlu issa. Ara ma tiftax ħalqet għax ħażinu kollha l-inta. Kollha? Kollha. Ma triġi fija. Ma ħalajt il-ħadd kemm tispiċċjali. Liu! Nafx inhu ma nswetu. Imma liu goffu daqshekk qed ma kont nippretendiha minn ma nswetu dawn l-affarijiet. Wara min qatel il-kunjata, il-produzzjoni li kien imiss kienet it-tieġ ta' Carmen Abdilla. Imma dwar din nitkellmu fil-programm li jmiss. U flimkien 50 minuti nerġgħu ngħixu l-40 sena tiegħi fix-xandir. Family Affair jgħidu grazzi lil Carmen.
biex nimxi l-qoddim, ħassejt li kien wasal iż-żmien illi nitlaq lil-Mosta Dramatic Company u narma għal rasi, blajnuna tar-raġel tiegħi Mark Haber. Kellimna lil-mibki Charles Clouse u adattajna il-kummedja It-Tieġ ta' Carmen Abdilla għal mod tagħna. U tellajna din il-kummedja għal seba' darbiet konsegutivi f'dar il-Mediterrana l-konferenzi. U dan waqt li bqajta dejja bir-recordings tal-programmi ta' tfal fl-istess żmien. Weekend wara weekend, bla waqfin, jien fil-parti ta' Carmen Abdilla, Twani Scalpello fil-parti ta' Pacifiku u Josephine Zammit Cordina fil-parti ta' Perpetua fost oħrajn, konna dejjem fully booked. Isma paċi. Ja, u Carmen. Tafli naħsieb, di qabżet lek minn-moħħom. Qabżet lek minn-moħħom, tafli nal-ħat, jien il-qis, sej konna niftu sfin. Bil-ħat kont insejt. Minni Carmen li meta morru ftit u nara la rajja seru diftu sfin u ma jkunux jafu jisnu, qabduni ħlewa ta' qalb. Ajma, u hekk se jiġri lilna, se nqabdu ħlewa ta' qalb lil kulħadd. Kien imisshom iduqonna xi biċċa minn dik hemm. Carmen kidok minna dik nuħu jiġir biha kidok minna xi waħda 1, 2, 3 o'clock rob, dik ma nafli sfin. Mela! Dik ma nisfinix, na! Lehi! Dik ma nisfinix! Jien issa li nsiha ma' Petru tal-accordion ħalli dak li doqonna doqonna fast bil-mod! Mhux fast bil-mod, Carmen! Slow bil-mod! Immin tinkweta xejn dak il-ħin naraw x'nivvintaw bejni. Leħi paċi, ara fuq di ma naqbilx miegħek. Għaliex ma taqbilx miegħek? Għax jiena qaddisi mhux hekk jgħid. Mela x'jgħid qaddisek, għajli. Għax jiena qaddisi jgħid illi fid-dinja għandek tkun ippreparata għal kollu. Sewa, mbagħad. Jiġifieri jekk għandna nagħmlu brutto figura lejl ħadd jew nagħmlu issa. Ej, li prova wissa, kħanis. Ġuri, t-dinni, jes. Uwi, jopat. Uwi, samata, raċ, Carmen. Kħakka, pezo, kħasatati tella li kollo. Uwi, jopat. Kħakki, kħule, kħinkar għala, għaj, kħistomu. Ej, jopatxi. Iba, kollo, xe kollo, mi kontenta. Vita, tu muxej, il-biratu ġej. Issa, sena, mlu, għaj. Issa, kif inżommo? Dawar, mi għaj, fili, tu mi għati. Mela li li qed jaħsbuni xi Raffaella Karru jew. Raffaella Karra, Karr, mhux Karru. Insomma, dik. Imma jiena nipprova nagħlmek, nipprova needukak. Isma' milli ngħidlek jien Karra. Aj, aj. Paċif. Ej. Paċif. Ej. Naħseb ti wkoll ħarġitlek ta' minn moħħok. X'ħariġ li minn rasi issa minn moħħi, x'ħariġ li għax. Għax di proprjament! Mhux aħna uħerġin, aħna uħdiħlin. X'iġifieri tan? Għax qaluli li la Rus jerfa lil la Rusa fuq idejh, hekk għal bedlak. La Rus jerfa la Rusa hekk għal bedlak li ħaġa għal good luck. U t-tieni net jiena mhix traħ tal-militar ta' 5 lata biex nerfa. Ċif kissa olop naqra sa tiflaħni! Mela għadek mi bruma, għallek mi li olop, olop sa bieħ! Uwe, paċif kien i pruvawa! ċini? Uwe, paċif! Tibdi del fat! Imma hi, jekk għandek toħroċ taħmar, aħjar toħroċ il-lum li nar il-ħat! Uwe, paċif, la tittamila, tittamila, u! Mela tittibat nisajn kluċ bil-ftuq! Uwe, paċif! Kar, mi għasa mani fil-ħeċ! Uwe, tiflaħni! Tiħallija, mani fil-ħeċ! Uwe, paċif, tiflaħni, zgur tiflaħni, ejja! Iva, f'kollo, xirrit t-kontenta? Uwe, ejja, senna, paċif, tata parsinar il-ħabt! Xetan! Xet ibbinta, kar! Paċif! Ġejja la Rusa, paċif!
Illa trid nikkuntentak nippruvaw xi trid tagħmel ara ħanna jlek armissa dak nhar wara nispiċċaw mit-tieġ, jispiċċa kollox. Jien inġibek bil-karozza tiegħek dar mhux hekk? Ikunu arrasna sewwa. Allura x'għan, mela ħanna jlek ara. Dan is-sit tal-karozza. Bil-qiegħda jien? Intkun bil-qiegħda ġewwa, mhux bil-mod, bil-qiegħda jien qiegħda u nsuq. Sewwa? Tajjeb, niftaħ il-bieba. Fejn sejjer? Noħroġ, niġi. Eh. Niftaħ il-bieba tiegħek. Eħe. U mbagħad, inti toħroġ daqs xejn saqar. Hekk. Sewwa? U jien, indaħħal idija. Ma tistax iddaħħala xi bkien ieħor taġin. Dar mhux bil-forsi l-dak jien indaħħal idi. Imbeli tindaħħal għajda hija biex nefa kellha nilfork. Tix aħalluha barra. Le, le, le! Oħlar attent, taf aġib! Hekk? Iddaħħal idijek jien. Naqdek minnhom. Nerfa' kemm? Tix ta' Carmen Abdilla tellajna il-kummedja Honeymoon Bleru u Xniexel. Kummedja li ma ġietx miġbuda għat-televiżjoni u allura s-silta żgħira li qegħdin taraw hija meħuda minn video domestiku. Kummedja li għalija għandha sinifikat partikolari minħabba li waqt din il-kummedja spiss kont inħossni ma niflaħx, imma qatt ma bsart li l-kaġun ta' dak li kont qed inħoss kien il-fatt illi kont ila bi Christine. X'għamilt wara Honeymoon Bleru u Xniexel nitkellmu fil-programmi li jmiss u flimkien 50 minuti nerġgħu ngħixu l-40 sena tiegħi fix-xandir. Irrid, jekk ifett li rrid noqgħod naqbad bidi, ħadd ma kien joqgħod jissindikani! Issaw! Aw se noqgħod naqbad bidi jien ġanna! Mela le Paul, taqbad bidek li trilta wkoll! Isma Paul kemm se taġġibha ħin! Aw hekk nispalla u taf din lukanda! Issa naraw! Ġanna,
xamilt wara honeymoon bleru u xnixel nitkelmu fil-programmi li jmiss. U flimkien, 50 minuti, nerġaw nejxu l-40 sena tiegħi fix-xandir. Family Affair jgħidu grazzi lil Karl Bros Bathroom Center. Lourdes. Bejn is-sena 87 u s-sena 92 inqalgħu ċirkustanzi li ġeluni nieqaf inxandar fuq ir-radju u t-televiżjoni. Imma ma jfissirx li sparixxejt mix-xena, anzi, f'dawk is-snin żidt id-doża ta' plejs fuq il-palk, apparti li bdejt norganizza b'mod regolari diversi konkorsi fosthom il-famuż mis-summer bil-parteċipazzjoni ta' ħafna tfal u żgħażagħ. Fis-snin design, irriturnajt lura fuq ir-radju u apparti li kont nippreżenta magazine program kuljum, nazzarda ngħid li kont l-ewwel waħda li bdejt ir-Radio Plays fuq Super One Radio, wara li kien irnexxieli nagħmel hit fuq l-istess radju bl-iskeċis ta' Sosi li kienu jixxandru kuljum fl-erba' u kwarta wara nofsinhar. Sketches li eventualment saru videos. Videos li għadhom iduru fid-djar Maltin sal-ġurnata tal-lum. Il-kappilla, jien minħabba fi klawta u fuq. Ara, nishtiq illi kun waħda mill-mażulin tiegħek. X'mażulin huma? Mażulin tal-kors, il-kappilla, li li qaluli, illi inti fil-kors li tnis li kantaw floli. Oli iktar minn jekk xirid ikun. Ara, sur kappilla, salvu li jekk qalli li jekk inkanta floli ta' zinni. Iwa, ismani naqra. O sole mio! Stai frotta me, tini shahaja, hani hote. Se namel tinti kolla bix nukroċ tamara u nukroċ tamara li leku koll. Għalli fidi ġan, nisa taċ namlu ġan, nishtru kazet, għalli nitfaq fil-video. U dakin għalli nider fuq il-televizjon, il-rikurdjani, li kolla titkira aħna. U bat namlu kopja u nibatu kopja nil-kuġini tal-Australia. U bat namlu kopja uħra u nibatu kopja nil-kuġini tal-Kanada. Għandek kuġini u bżaxa xaħat nibatuħ, bat namlu kopja. Kas edna. Kas ħadmu moħħo fejri, sal-video. Għaxan daħat nax namil ħafna x-tiprepara, ux? Kuna għra paċenzja, ġan. Umbat jek intervistawni ta' television, tuħussi ta' ġan, insemmik. Najdilom li ġan nirraġel tijaj, u najdilom li ħaf paċenzja bija, u għaldin il-ġimma minħabba s-serata li deri fuq il-television, għasti kol bizzejt. Minni kamil ħobbo jien! Eja, għas għala għan kellimko. Sosi, intu kol, eja. Ej, ma xiet ta' minn tandem, d-roda fuq bħalissa. Dak issa jgħaddilek kollox dak sakemm titla' fuq il-palk. Ara, u lek għad komlu l-uniformijiet. Daw għabu li kolla kbar, għal daqsat bemx problema ta' sal-ġurnata. X'inhu bl-uniformi? Iva, sos, għax il-bieraħ inti ġejt kwarta tard għall-kunċert u l-kappillandi kien diġà għalilna illi ridu nidħol uniformi u jien iżejt ngħidlek. Rossi tal-ik x'ħabiba fik, mela laqas il-libsa li xtrajtu fost l-infaq. Iva, skużani, jo, insejt. Skużani naqra, sur kappillan. Sur kappillan. Ħajdi sos, reġab dielek, ma tixtit laħu il-park u għal-kor, ba jimportax, bikom il-għajrek xorta għal. Sur kappillan, bit najlek, illi jena xkajt libsa ġdida, raħal ma tista tara, għall-okkazjoni, għarax libsa għandi sur kappillan kollan taċċoli. Zgur li namel unur li l-korek nitlabija, għan itlab di sur kappillan, mela bl-uniformi kun isna tal-iskola. Le, ja bl-uniformi jew xej. Dik is-serjetà. Imma sena sur kappilla mussi u li nifaq daw il-plus kollha biex nidher sura ta' nies u mbagħad inti ħaġġelni nilbes il-ħwejjeġ minn dawn it-titini inti ta' jekk ħadd ieħor ma kienx kapaċi jixtri libsa, bħal ma kont kapaċi jien, forsi stilla ma kienx kapaċi. Ma kontx kapaċi nixtri libsa. Minn għalik imma jien anke lilek għandi biex nixtri. Tħux fastidju stel hi, imma mussi hu jiena ma nistax nilbes di ħwejjeġ sur kappilla nek jofok imqar kien nidher naqra. Tajdek sosja bl-uniformi jew xejn. Kemm ikera sur kappilla ta' drab tal-krim plin da jxewwek nilili. Jekk ma toġbok! Arrajt, arrajt, tur kappillan, toġobni, toġobni, ma stajx ta' zilli wahdi zbaħ, toġobni. Ma nabda qassimlu. Imxi stem, ejja, sos. Zob, sos, daħi dak il-ġawa. Għalli, sur kappillan, sabi ħtan ta' tulli kunjeta fost tal-lum. Daħi dak, daħi dak il-ġawa, ma rriġ l-għarra barazz. Fuq il-televizjon, ta'. Daħi. Arrajt, arrajt, sur kappillan. Il-laħu ġarra li qatali.
Għanni kellu bżon jibżal s-saħtu. Għaxin kella ikun tal-twis, għed jahda twis, jgħalek ruħi ta' ma' tanċin qabdu jgħamilli xol. Emissa emmi nisos għara, din id-daqxin ta' katusa, kwarta xol kollu, xikun jinkellin qabbad barrani biex jgħamilli li, ma' jgħod li xie għaxar liri. Għaxar liri għan jgħoda jibinek, għawdi martu u li dumi għaw għaxar liri. Għagġana, għedda mu u rint ma' daqsa jgħod li l-flusin. Bċej ġifiri, bik għed nżommu mal-lanna li l-ek. U ma tarax ġemmi seħod li flus namel tant ma kom jien. U ma juħod joħxin li podan ġifir. Ha, iġorbu. Ta' xam il-xi għaw? Mux teħt teb il-lum jgħamil, t-lekax għallu l-ħalib xajola, ma nekxie ġaħta zaq il-lum. Għadek uħoġib t-tiltot. Għalek li t-tiltot xikatuza u t-tajt li l-ek. Imma jina s-sella biex unqoċi daħħan nibdaw l-affarijiet li li. Samba t-kelmek i. Ej, dan id-dubbin oħra ġanna, għalli dik is-sieqa se nitlew kull ma' dubbin imisli li kelli jaħfadna xi bajrut. Sos jekk jiena tinkaħħal il-laħa ta' barra nistana laqgħa xieħa jew naħdem jew ma naħdimx. Ħarbit li tilma. Oqwi ġa, tiċċalax! Minuta ġa tiċċalax għax fuq hemm ġiet! Tiċċalax ġa, titrijax, hej! Ġan, ma tkellimni. Xena għamel? Ħajt nġobbel is-sella u ngħid l-axġara? Jew ninżel naraġ għamijad x'ħajja wien, u s-sella ngħid l Għambit l-diskos fura l-għatli, xie darba nsib il-ċans, n-niġi għandek. Feru? L-numru ta' telefon. Aħu, għanik bub l-ek podi. Nsib il-ċans, n-niġi wahda sa'. Aħu, li għet uħraġ ma wahda xorta tiġi. Najd l-ek il-verita, għet nsib il-moment opportun, bis biex jina u jima nifqawx minkin għax miex il-tip ti għaj ma tafxin. U mele ħles minna ti għal fejlo, xtan bija ma saqajt laqet id-dejek. Veru tiġi għandi għallura, meta tiġi għan nsib l-ek il-number. Meta tiġi? Najd l-ek il-verita, n-niġi għax. Tunni fonsetik, inti mintix nisab ħall-oħrajn? U, dak għadek ma rajċej, ruħi, għamela sena mi għaj ħasara differenza. Ma jinissa ħaj kolli mura x-salini. Ċaw, ħan. Ċaw, xatli? Ċaw, narak. Net li ċaw, ċaw, xatli. Ċaw, ħan. ħani, għax ħelluwa, ħallase. U, kem għadde klimek ta' sokkor. ħani, jina ħani tijak mela. U inti, ġaw, my sweetie pine. Ġaw, ħaxolajna n-nis. Bżax, ħallijom ħaj Għalli ġow la sejjer, mux suppost illi ta' mela ta' kavallira l-ura dik hemm istirtafni, suppost ta' kif imorru l-affarijiet għax tidher li inti raġel fuq l-irġiel. Għandek raġun, skużani, għax ma jintex biex inti toħroġ ħalli mmexxilek is-siġġi u xejn. Is-siġġu le s-siġġu x'lambek biex tosaqgħu li fekk ma firrosqujiet, le biex tħallas li l-kont. Għadek hemm istirtafni l-ewwel darba tħallas li l-kont tiegħi wkoll. Jiena qatt li inti m'intix mara bħall-oħrajn. Witzer blażej. Baj ġow, il-lejla jien norqod ta' fasa li maħadda u tibdil immaġina inti. My Sur Kappillan, rrit insaqsik. Inti kif taħsib dwar dawk li jsiru rumu l-żgħar u mbagħad jiddeċidu li jerġgħu jiżżewġu? Hija qgħu sos. Għajdli Sur Kappillan taqbel jew ma taqbilx. Ma nara xejn kontra. Grazzi, dak kull ma rrid inkun naf minn għandek nirringrazzi. Ma sos għaduk min ewwies. Kemm ilu ma jgħaġġan niftit ġimgħat. Imma stinna nara Sur Kappillan dak m'għandux x'jaqsam. La inti taqbel, m'għandux x'jaqsam jien kemm ħandum. Mid-darba welf. Imma esma, sos. Sos. Ma nagħmlux mod li kellek xi wieħed diġà fil-komma? U le, fil-komma ma kienx Sur Kappillan imma donn il-bombi kien qed jerfgħu għalija lil dan. Kif qed tiskantani, sos. Imma kif? Kien ma nistax nifhem kif id-destin diġà sablek wieħed biex tingħaqad miegħu. Forsi mhux eżatt kif qed tajt Sur Kappillan però fil-viċin qedinta? Oqgħod attenta sos, xejn ma ngħidlek, oqgħod attenta qabel tagħmel dan il-pass.
ħalli fidejja sur kappillan, jiena pass wara pass nagħmel. Ħalli fidejja. Hemm libża sos meta ħalli fidejk ja ħasra. Ħallejtek sur kappillan u nirringrazzjak tal-parit. Berikni. Kun hemm birka sos. Fil-programm li jmiss ngħidilkom kif wara Sosi twildet l-idea ta' Becky. U flimkien, 50 minuti, nerġgħu ngħixu l-40 sena tiegħi fix-xandir. L-idea ta' Becky ġiet b'kombinazzjoni. Kien is-Sur Joe Attard, dak iż-żmien CEO tal-istazzjon fejn kont naħdem, illi riet li jibda drama fuq it-televiżjoni. Tani l-inkarigu li nagħmel teleserjel. Għamel li trid Montezin, kien qalli, basta tiġbed lin-nies. U Marku jien ħsibna fuq li ħsibna u ħriġna bl-idea li nagħmlu sensiela polizjeska imma b'xejra umoristika. U li sem Becky. It-tifla tiegħi Christine kienet tiġi mill-iskola tirrakkonta u issemmi lit-tifla tal-allima tagħha Mrs. Dugo. It-tifla kien jisimha Becky u Christine tant kienet issemmiha id-dar li dan l-isem stampa ġo moħħi u hekk twielet undercover bil-karattru prinċipali jismu Becky. Mela sejrin? Iva, Becky ridet torqod, vaj. Għallu jom jaħu fejn l-bjettu. Għamlet tawar il-Becky, jinta? Inti taf, jek kunti ċi ħaġa, għajjat li, L-ewwel sensiela ta' Undercover kien fiha biss 13 episodju. Tinsewx li din kienet l-ewwel drama tal-istazzjon u allura ridna nistennew u naraw il-feedback. Mill-ewwel is-Sur Joe Attard kien qalli kompli Montezin, ikteb sensiela oħra. U din id-darba Undercover 2 kien fih 26 episodju dejjem taħt id-direzzjoni tar-raġel tiegħi Mark Haber. Tista titla flokki u toqgħod quddiem. Ija xed tagħmel fejn. Qed inċadila posti, ħudhom kollha fejn trid imqarant bo xlaxjaten, imma jien semmur waħdi l-isptar se nieħu lift ħammur dritt l-isptar. Isma, jekk se noħloqx inkonvenjent. Hu kbir ukoll. Skużi ta', imma t-tort mhuwiex tiegħek ta' titkun taf, it-tort huwa ta' żewġi, illi ma jafx ġifieri li jkollu l-mara waslet biex tixri baby. Ha vera ma nafx ġifieri imma nista' nissoponi. Rebecca, tagħmilx ferijiet. Arġgħu lura fil-karozza, ħalli morru biex il-ġil, tisa. Għattilkom jien ġejja xi farsa. Felix, isma' minni, morru intom. Issa xi ħadd ieħor jaqaf li żgur, isma' minni. Oh, le, oqgħod wara kif tista', ara kif toqgħod wara kif tista'. Skużi taf, kif tista' toqgħod wara qegħdin ġiġa tlieta wara? Ejja, poġġuha fuqhom. Doris, ma jtux għallek hook? Għajdli, Alex, hi. Poġġi għal-għara fuqek, Dorin. Fuq, i. Fun nifs il-ġewa u il-barra. Dejjem ta' fil-lef ftit tal-uġieħ. Issisa, flimkien ħantu għaf ftit tas-sapport, eh? Issa. Imma kif raqdu li kuxtejja. Skużawni, ma xtaqt niskomodakom. Tiet nibdlu ftit, Dorin. X'tagħmel? Le, I meant li inti tiġi fuqi, u s-sinjorina tpoġġi fuq is-sit, aħan serħu daqsxejn il-dori. Ah, niġi fuqek inkel moħra tix nagħmlu hekk. Sejr għand il-mara tixtri. Liċenzja kien jogħġbok. Tibżel li tagħmel li xi waħda fil-karozza. Logbook? Nix iċċejta bis-serjet taqsir. Alex! Għajdlu li għandek il-mara pulizija, ħiha morru! Isma, il-mara tiegħi pulizija, da? Il-mara tiegħi nerf.
Xavier? Xavier, bekki jien! Malin, xinti ta' mela? Tajba di, edha fitriq tilej l-istara sa' l-xie baby. Mela veru, xsibtu għet iġib l-skuza biex xie franka ċitazzjoni. U dan kif intom mo bijenet? Għax jien il-mama taħħa. U jien il-papa. Jien għazzija tal-baby. U jien il-segretarja tal-raġel. Il-laħwa x-konfuzjoni. Meta kien sakonna l-ewwel baby, jien u l-mara. Mhux għax m'għandix nisma' l-istorja tiegħek, imma jekk u semmu r-wissa nibżgħu l-baby għaliex irħaw. Iva, fintek, skużani. Itla suq. Uhom ha, kif jgħaddi kollox biċ il-ġid, ħalsuha. Ċitazzjoni, tal-inti mod biżjed mill-li suppost. Għandek il-mara pulizija, suppost tafhom aħjar minn ħadd ieħor il-liġijiet, dmir irrih nagħmlu sewwa. Inkella ma nkunx pulizija tajjeb. Tifemni, tu xbeki? Mela, muxek jew. Oh, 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 oh. Stenni unnara. Iġifiri, intkom ġejtu kollha f'dik il-karozza? Iva. U issa minn għalikom li ġejjin miegħi? Iva. Imma l-karozza tiegħi ma tiflax għal dan il-biss kollu nagħmli l-aħsara, żgur. Ismani, Paul, hi, issa dan mhux ħin li noqogħdu nagħmlu diskussjoni. Jew se toħodna miegħek l-isptar, jew m'intix. Ara ħa ngħidlek x'namlu, Paul, biex ma tabbiex iżejjed. Intu dik li hemm miegħek. Morru naqrab tal-linja l-isptar. U aħna nużaw il-karozza tiegħek. Nafu kemm tirrispetta għalbeki. Kont se ngħidlek. Isma' taqbdu wiex, taqbdu wiex. Qed niddejja. Paul, x'ġara? Shane, Shane, darling, hi, Shane, Shane. X'inhu? Shane. Għalhekk Shane, darling! Ara, issa jtilgħu. Naraw kif noqogħdu m'hemmx tagħmel. Alli jista' jkun, Paul. Aħna u ġejjin ngħidna tikju. M'hemmx ħadd titranġannu. Alex! Jimporta tinżel u titla wara, please. Għaliex, ma tistax titla wara int? U inti jidhirlek li b'din iż-żaq għandi noqgħod wara jien. Paul, ninżel. Naħseb aħjar minħabba l-baby. U jien fejn se noqgħod? Jien ma nistax inżomma fuqi għax għandi lil din. U jien se jkolli lil lejn għax kieku kont forsi. L-appoġġi jien tista' toqgħod fuqi b'hekk. Int għandi kont ridna nispiċċawha bil-briju llum, Alex. Fejn trid toqgħod? Ara, għandi idea, ħana jgħidlek kien fejn toqgħod, inżil, inżil. Ejja mi. Itla. Aw, m'hemmx ħiex nitilfu, itla, Paul. Idħol, idħol. Żommi l-idea, Paul, itla magħha. Alex, itla floki. Loko. Itla floki, ejja titlef x'ħin. Ċapetta, mux sakkar il-karozza għan itħol l-isptar. Paul, Paul, xieġralu? Ma nafx. Ejja, ma nix xieġri t-telefon, t-telefonni, neħ għamur. Stenni naqra, Alex, għax mux ġralu xaħġa. Mux sakkar naqra l-karozza inti, ha? Isma din karozza mux ti għautom mu bżala li għax tiex kif inni fissata fuq għataf. Sma jtax għaltlek i bżala li għal-karozza, xġin mux ti għautom mu. U għesta ġedir din karozza jien. Paul, imxi, Rebecca, ħalli s-signorina tusi, Paul, u tusi dik il-baby li għandek on the way, imxi għammorru, ejja. Ileta, tħallu li xa wahdi miħu? Mela, peta tkun għattin namra, mux wahdek tkun miħu, eh? Paul, ja, jahasra, jisidru li kidan wahin il-ċajt, jien kif jienu, Paul, kif jienu. Ara, da, kollu f-sit, najtu jien, ħallu f-ideja, ma lajnġi buf s-sien jien, ejjien. Oh, minn, minn, fil-mod, Torin, fil-mod. Oh, pow! Bil-mot, Alex, bil-mot! Il-permeturi, il-permeturi, għaxe kien kelmu jisa jiġi ti għaw zgur, għara. Paul! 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 Ida, ma jriċi għaf? E ikonna nġorru ħmana. Għara wintom, ġorru ħintom, winti jisma minn lissa, come on, ej, għalik minn dan kollu, come on. Bis im għarri nofstri, għana jl-ektorin, murra ħajdilom l-isptar ħajġibulu xie stretcher, jow wheelchair, xie ħagġa. Jema neħu xordiet minn għandek. Kellimni, għamilli mossa, għajibni, xaħġa għan kullu flinti, all right. Paul, iva tajdar drudu l-karozza. Illum u rejtkom silta minn Undercover 2. Il-ġimma li jmisnu rikom xaħġa minn Undercover 3. U flimkien, nerġaw nejxu 50 minuti l-40 sena tijaj fi xandik.
Family Affair. Wara Undercover u Undercover 2 l-istorja irrepeti truħa. In-nies ridu iktar minn dawn l-istejjer u allura ħriġt b'Undercover 3. Interessant il-fatt li minkejja li Becky f'kull sensiela dejjem kienet il-protagonista, il-plots kienu dejjem differenti u allura dejjem baqgħu stejjer interessanti. Però qabel nurikom silta minn Undercover 3, nixtieq ngħidilkom li qabel ma bdejt is-sensiela Undercover, l-ewwel programm tiegħi fuq it-televiżjoni wara s-sena 87 u li kien ifisser ir-return tiegħi fuq it-televiżjoni kien il-quiz Puntu ċabċipa. Għalija dan il-programm kien ifisser ħafna. البحر قاعد يسبح بابا يا بابا حقك بونكو جيبا الاكو مياي البروغرامي هور بونت وتشابشيبا Nirringrazzja lil dawk it-telespettaturi li naf li isegwu il-programm tagħna biħġarhom u fil-fatt litri kontettilkom xi puntata ilu illi jiena ma tantx ikolli ċans noqgħod niftaħħom minħabba illi nkun impenjata b'ħafna u ħafna xogħlijiet. Però grazzi għal Carmen Dimek li waħda mit-tim tiegħi litri qed jinfetħu kollha u nixtieq nirringrazzjakom minn qalbi tal-kummenti sbieħ illi dejjem tgħaddunna għal dan il-programm. Elvis Presley għal darb'oħra. Meta l-familja ta' Presley kienu marru joqogħdu Memphis fl-1948 u wara li Elvis spiċċaq mill-iskola huwa beda jaħdem x'imkien. Irrid inkun naf minn għandkom x'kien l-ewwel xogħol tiegħu. Min għalija track velvet. Risposta ħażina, dak kien it-tieni ġob tiegħu, l-ewwel xogħol tiegħu kien bħala usher taċ-ċinema. Nawgurawlek li tieħu dan il-kuker miegħek id-dar mhux minn hawnhekk imma naturalment ngħidulek kif għandek tagħmel, irranġa r-rota fil-pożizzjoni li tixtieq inti. Kif tixtieq? Jekk qiegħda tajba, qiegħda tajba jekk l-irranġa. Tiegħek. U issa silta minn Undercover 3. Kien se jaħraq id-dar ta' Dr. Joanne Manchet. Innalla xi ħadd ċempel għall-fire engine fil-ħin għax kieku da muftit ieħor kienet tkun total loss id-dar. Ma kienx Noel li pprova jaħraq il-dar. Għandkom il-persuna żbaljata taħt idejkom. X'inhu? Int fejn taf? Għax naf, ftit tal-ħinilu konna miegħu u l-intenzjoni tiegħu kienet li jagħti sorpriża lil Joanne x'in isibu hemm. Kontu min? Jien u xi studenti oħra inċitaw lil Noel biex jittanta lil Joanne għax jafu kemm hu fissat fuqha u rriduh juriha kemm hu raġel. U int kont kompliċi? X'ridt nagħmel, ipprovajt indawrulhom il-ħsieb, imma kien kollu ta' xejn li tgħid rashom daw jagħmluh. Għandhom ir-reħim poppa għax missierhom għandu s-saħħa. Jafu li r-rettur joqgħod paslura biex ikellimhom. Xorta messek waqqaftom. Becky, kont waħdi, ma stajġ imma tibżax. Llum jew għada jieħdu li ħaqhom għalhekk qed ikun l-università jien. Becky, x'kien trid? Noel innoċenti, id-dar ipprova jaħraq għax ħadd ieħor u minkien kellu ċavetta għax rajni jeħdi ieħel. X'int tgħid issa? Li rajt il xi ħadd ieħor dieħel biċ-ċavetta? Min kien? Ma nafx, mela jien fidlam stajt nara wiċċu, ma b'sar ġus kien se jagħmel, sibtu joqgħod hemm ukoll fejn naf. Hello, Noel. Noel, irridek tgħidli x'kont qed tagħmel fid-dar ta' Dr. Joanne Manchet. Noel, jekk m'inti se tkellimni mhux se nkun nista' ngħinek. Jiena naf li mhux int qabbadt in-nar. Immin xorta għamilt ħażin meta dħalt fid-dar ta' ħadd ieħor bla ma kont mistieden? Kont qed mistennija. Għalxiex? Rrid intija sorpriża, imma mhux inqabbadt in-nar. Min fejn tħalt? Mit-tieqa tal-bathroom.
Imma possibbli tifel intelligenti bħalek ma tirrealizzax li kont qed tagħmel xi ħaġa ħażina? Possibbli ma tirrealizzax li dak li tagħmel inti jissejjaħ break-in u l-pulizija ma tistax ma tieħux passi kontra tiegħek? Jiena naf fil-karattru tiegħi għandi ħafna difetti, però Alex mhux xi raġel perfett ta'. X'ħossuda? X'ħadd fuq xi ħaġa fader? Hemm mhux suppost li bħalissa m'hemm ħadd fil-Knisja? Forsi s-sagristan qed jipprepara. Diġà tela. Jiet ħammur nara. Ħaniġi miegħek, fader. Suġġent tħaduli l-ħalġin fuq il-mejda. Żgur kellek kalċi. ċertismu, għax l-għadda zbir jena. Ota, ota! Għandek il-kalċi. Oh, għandek il-grazzja ħafna ta' tax etna jissurġentu. Diġena bżon xurxi. L-ewel int, issa jinġi bżonnak.
Il-ġimgħa d-dieħla nurikom silta minn Undercover 4 u flimkien 50 minuti nerġgħu ngħixu l-40 sena tiegħi fix-xandir. Ċapċipa kien il-bidu ta' ħafna programmi oħra illi ġew wara bħal programm mużikali qisu l-bieraħ. Programm li kien jiġi ffilmjat f'diversi lokalitajiet differenti. Programm li kien jagħti l-ħajja lil diversi kanzunetti Maltin illi kienu intesew. Il-landier. Se naddu għal-votazzjoni min jixtieq jivvota għal-kanzunetta Blu Riviera Blu jitfa' it-tulip iċ-ċilesta, jiġifieri il-fjura iċ-ċilesta, min jixtieq jivvota għal-kanzunetta il-landier jitina il-fjura it-tulip ir-roża. Ħanaddi biex nagħmlilkom żewġ mistoqsijiet ta' kurzita. Ħanibda minnek din id-darba, Marvik. Marvik qarusa inti? Le, sista. Close mal-ġenituri tiegħek, mal-familja tiegħek? Mela, tajgli biex inti ġejja, kieku kella tiġik opportunità tajba ta' kant illi titlaq pajjiżek għal kollox u tmur tkanta, naturalment la ġejta hawnhekk biex tkanta tidher li tħobb il-kant. Lesta li titlaq il-familja tiegħek u tmur barra minn Malta tgħix hemmhekk għal kollox b'opportunità sabiħa? Ma naf sana għad diffikulta, ma naftet nasal. Tasal. Somma, kultant hija rom, mhux veru. Mela jalla din l-opportunità tasal għandek ukoll. Mario, lilek se nsaqsik mistoqsija kompletament differenti. Jiena ġieli insertajtek tkanta f'attivitajiet bħal tiġijiet, parties, affarijiet bħal dawn. Kieku kellu jiġrilek xi ħaġa għall-aħħar isqatt ta' ġifieri ma ridtx ngħajjadlek xejn. Imma kieku kellu f'nofsinhar jiġilek xi ħaġa u tisloħ selħa griżmejk inna forsi l-mara tagħmel il-lampuki u teħillek xewka u tkun slaħt griżmejk sewwa biex taqla din ix-xewka. Filgħaxija x'tiddeċiedi li tagħmel, ma tmurx ittieġ u tibgħat lil xi ħadd flokok, jew inkella tkompli tagħmel tisforza griżmejk imma tagħmel ħiltek u tmur. Il-verità nixtieq nkunu nafu. L-ewwel net skont kemm huma gravi, jekk huma gravi li ma sax inkanta nuq li mhux. L-inni batti xaħtu għal-floki forse nipreferija iktar mill-li illum għaw l-affarijiet kolla t-istata, ma nanka bekin għekrit, mux problema, l-lum manka wħed wahdu jgħamil kollox. Ġifiri, mux daqsek problema, pero nipreferi li peress li jena aħna ndoqgħu live band, nipreferi nibatti xaħtu għal-floki. Mara tiegħek hawn qiegħda preżenti? Sinjura, qod attenta meta tagħmel il-lampuki għax jekk tiġri tajt li ma tħobbhomx mela solvejtilek il-problema. Se nkomplu bil-votazzjoni tikom ir-riżultat wara dawn ir-riklami. Undercover 4 ħavija differenti u minn sensiela fuq xejra umoristika. Jiena qlib tal-sensiela li kienet titratta iżjed il-problemi soċjali tal-poplu tagħna. Taddi minn fuq il-baħar se nurukom kif tużaw il-ġaketta tas-salvataġġ. Jekk il-ġaketta titlef l-arja, tista' terġa' tintefaħ minn dawn it-tubi. Fil-ġaketta hemm dawl li jixel waħdu fl-ilma. Dan l-ajruplan huwa mgħammar b'maskri tal-ossiġnu, iġbdu l-aktar waħda viċin ngħidlekom, għattu mnieħilkom u ħalkom bija u ħudu n-nifs normali. Fit-tarif dwar is-salvataġġ li ssibu fil-but tal-bordruna ta' quddiemkom hemm indikati l-postijiet tal-ħruġ. Żewġ bibien fuq quddiem, żewġ twieqi fuq il-ġwienaħ u żewġ bibien fuq wara. Nirringrazzjawkom tal-attenzjoni, nixtiequlkom titjira tajba. Grazzi.
Eċċitata? Ħafna. Imnalla ma ħadithomx bekil biljetti għaxin kalla kien jiddispjaċina. Ektara xaħġa minna ħadijak? Le, marriċ inħares, ix qed nibża. Tajba di. Mela l-lura l-fej rridu għad ħdejn it-tieqa. Aħna u ġejjin l-lura nuqgħod jien ħdejn it-tieqa. Is-sensiela Undercover 4 ħallit impatt fuq min kien isegwina, speċjalment minħabba l-aħħar episodju meta l-ajruplan jidher dieħel fit-torri ta' Porto Maso. Naturalment qabel iffilmjajna tajjeb tkunu tafu illi aħna ħadna l-permessi meħtieġa, imma nammetti xorta ħafna inħasdu bl-eluq fenomenali ta' din is-sensiela. Spera ma jqallibnix. Int ħadd talbilu qabel tlaqna. Ħatta, ma naħseb xorta ħajqallibni. Toqgħod taħseb fuq hekk. Il-gada ma bdix tagħmel effett. Issa noqgħod naħseb fuq il-ħwienet li se nara. Peter! Hello, Captain Williams. Hello, Captain Williams. Is something wrong? Hello, Captain Williams. Hello. Jenner. Hello. Is something wrong? Pitt, kif għadu maġiċ? Wissa jenna f-Becky, moħ Brett Pitt għandi. Tinkħi ta' fuq xaħġa? Le, mux għetni kujeta, mandi sabba mitzana sama jgħaddi kollox buċċ il-ġrit. Mux kollox sewa sejjen? Għarret inkwieta kif għadu maġiċ Alex? Tassew, da' kem dam? Tin il-mobajl għan ċempillu. Ma ċibtux mi għajta? Għan nżel nittawa s-sfer. Mela għan nżel mi għakun ċempillu minn hemm għax qed ninkwieta. Program li jmiss, najdilkom kif wasalt għal UC5 u flimkien nerġgħu ngħixu 50 minuti l-40 sena tiegħi fix-xandir. Family Affair jgħidu grazzi lil hawnhekk waslet is-sena li jien mort naħdem mill-ġdid mal-Istazzjon Nazzjonali. Qabel però irrid infakkarkom fil-programm popolari li għamilt għal sentejn wara xulxin b'tema ta' mużika country
il-programm Rodeo. Kien l-ewwel programm fl-istazzjon fejn kont naħdem li kien jiġbed lejn l-istudio mijiet ta' nies ġimgħa wara l-oħra u li kienu jiġu biex ikunu parti mill-udjenza ħajja waqt l-istess programm. Merba, nilqgħukom magħna għas-seba' programm mistensiela Rodeo. Kif intkom? Kellkom festi tajbin? Nispera li kellkom festi tal-għajti li kienu mimlija soddisfazzjon bħalma kelli jien, issa naturalment kollox lura għan-normal. Ħajjitna tiġi lura għan-normal, it-tfal issa dalwaqt jerġgħu jibdew l-iskola u meta ngħidu kollox lura għan-normal ikun ifisser ukoll li jekk mhux għal kulħadd għal ħafna minnkom Rodeo jidħol fil-kalendarju ta' kull ġimgħa. Appuntament li huwa fiss magħkom it-telespettaturi nhar ta' ħamis għal ħabta ta' 8:15 filgħaxija, repetizzjoni l-ġimgħa fis-satejn u nofs. Nispera li tkunu dejjem hemm magħna. Illum ukoll għandna programm mimli b'ħafna affarijiet għalhekk mhux se nagħmel introduzzjoni twila u se nibda mill-ewwel bil-programm tagħna. Bħal dejjem nibdew l-ewwel billi nisimgħu ftit country music mill-Country Brothers. Bring me back in my mind to a time where my memories all come from. Qed intintunaw għandna l-cowboys hawnhekk marbutin qabbadnikom waħda u tajjeb. Issa se ngħaddu għal logħba oħra fil-programm tagħna, il-logħba li għamilna l-ġimgħa l-oħra. Fil-fatt diġà għandna l-kompetituri lesti fuq in-naħa l-oħra tal-istudios, bħalma minna l-ġimgħa l-oħra, din il-ġimgħa wkoll permezz tal-kaxxi huma jridu jiġu min-naħa l-oħra tal-istudio għal din in-naħa u jħollu lill-cowboy tagħna. Ejja, qed tilħuhom intom, ejja! Toqgħodx ninżel minn fuq il-kaxxi xi kollu nibatek lura, ejja, ħollu waħda u morru lura! Ejja, inżel ħollu! Ma toqgħod titħaqlu! Kien jilqak ibżax! Allra, morru, erġgħu ibdew! Isa, ejja, dum x'debora! Isa, come on, ejja nara atmosfera! Risqin ukoll lejn tmiem ix-xahar ta' Mejju, Mejju wasal biex jintemm, fil-fatt nhar il-ħadd li ġej ikun tmiem dan ix-xahar ukoll, imma l-programm tagħna mhux se jintemm issa għandna mill-inqas l-10 tal-lejla minn qed jara l-programm il-ħamis filgħaxija u naturalment minn qed jara l-programm wara nofsinhar allura għandna sa xi l-erba' l-erba' u kwart flimkien. Ibqgħu magħna sal-aħħar għaliex għandna ħafna items interessanti għalikom bħalma kellna s'issa fil-ġimgħat li għaddew. Programm simili ġie ftit wara b'isem Xalamita. Dan kien jintwera nhar ta' ġimgħa filgħaxija u kien popolari immens, tant li kien irnexxielu jieħu ammont sostanzjali ta' udjenza minn Xarabank, illi għal dak iż-żmien kienet xi ħaġa kbira. U issa wasalna għal UC5, sensiela oħra ta' Becky illi kellha tkun it-tmiem. Infatti fl-aħħar episodju Becky tinqabad f'maltempata u biex issalva lil sera il-parti maħduma minn Christine, kella suppost tmuti. Qed ngħid suppost għaliex l-ammont ta' telefonati li l-PBS u jien irċevejna wara dan l-episodju kienu inkredibbli. In-nies li kienu jsegwuna ma ridux li l-istejjer ta' Becky jifqu hemm u niftakar li s-sur Andrew Psajla, kap tal-programmi televiżivi dak iż-żmien, jgħid li Montezin, never change a winning horse. Ma zaħira, ti u starveċi. Ma jere c'è per albo ancora? Hallo, scusani, inti il-ministru? Iva, min inti? Jina l-Marta Jazz. Min int? Allison, il-Marta Jazz. Ma li mhux fuq il-bot magħhom, Eda? Le, ma mort għax il-baħar jagħmel li d-deni. Fil-fatt qed inċempilek biex nara li jista' jkun ċemplitlek x'Becky. Għax qed ninkwita ruħi nara t-temptiela. Il-mobile naħditux magħha. Anke jien qed ninkwita biex ingħidlek. Thank you.
xena li ma nista ninsaqat. Esperienza inkredibbli li filmjajna fit-tank ta' Rinella. U li kella tkun it-tmim imma fil-fatt kienet il-bidu ta' dejjem tiegħek Becky. Imma dwar dan ngħidilkom fil-programm li jmiss u flimkien nerġgħu ngħixu 50 minuti l-40 sena tiegħi fix-xandir. Qatt ma naf li ħasbet għal xi rigal daqshekk mieni. Dan xtratu għalik. Ġibtuhlek għax naf li għal volja nfrittu. Xorta kienet se tagħtihulek. Matul dawn l-40 sena tiegħi fix-xandir jinkelli ħajti x'nieħu ħsieb ukoll. Marku jien deċidejna li nagħmlu familja flimkien u fit-28 ta' Diċembru 1991 kellna tifla u semmejniha Christine. Fit-28 ta' dan ix-xahar, Christine kollha il-lucky birthday. U di t-tifla sa minn meta twildet dejjem tiġri miegħi, kullimkien. Allura tista' tgħid li din it-tifla twildet u trabbiet fid-dinja tal-medja u tal-ispettaklu. Jien ukoll nixtieq nawgura lill-mammi tiegħi Happy Mother's Day. I love you, mommy. You love me ħin kollu tħabbatni minn filgħodu sa fil-għaxija. Alright, naħfirieni. Konċin li ħeġġiċta biex tibda tieħu sehem, kienet kellha biss 4 snin. Konna qed niffilmjaw l-ewwel video ta' Sosi meta qalt li mami ħa ngħid biċċa. U qatt ma nista' ninsa l-ewwel klim tagħha on camera illi kienu ġej il-kappillan. La rajta trid bdejt bil-mod nikdbilha partijiet żgħar u kienet tinstema wkoll fuq ir-raġju kuljum fl-erba' u kwart fl-istejjer Sosi trid tkun. Tedi x'għandek? Moġuh, Brenda, hi moġuh. M'għandek Mimmi? Iva, u ma tantx għandi jaf titkellem. Sej għandek Mimmi. Jo Brenda, ja ħasra. Miskin id-deċi tiegħi, sej għandu Mimmi. F'żaqqi għandi l-Mimmi, f'żaqqi jaw. Qabżet fuqek il-mammi? X'għandek il-mammi? Qabżet fuqek? Kont se ngħidlek x'qabżet fuq il-mammi? Il-mammi ektar iktejlu xaġa li taqbeż fuqek u vera Brandon. Ara ħej, ħallukom meħmeliet, morru morru tilqu, ħalluri fil-paċi, Sosi ejja ħolli dak x'għan! Xara! Ħolli dak fanu ma saqajx qed idej uħlu ġeb tal qed isiġri u uqgħod attenta x'tajt qudri tfalax dak kollu x'irrepetu. Xara Brenda x'mur tajdu li d-dedi kemm il-darba ngħidlek li dak li tisma' m'għandekx għalfejn irrepetih. Aqbad il-ħuku morru lagħbu fil-kamra tagħkom u l-deddi ħallok jissieħ. Morru ejja! Ak li qalbi issa forsi bdan itaffilu xi naqra. Isma' Brenda l-ewwel niddi x'mor tgħidlu inti. Xej. U xej xej xi ħaġa qedtlu.
ċatlu, eh? Għajdin għal-mami. ċatlu, inti bit-fuqu. ċinu ċatlu? Bit-fuqu, inti. Bit-fuqu. Min hemm qatma waqfet u minkejja li għamlet ħafna xogħol miegħi u ma' Mark f'diversi sensiliet u programmi ta' divertiment, ħadmet mingħajrna wkoll ma' diretturi u producers oħra, kemm televiżjoni u anki palk. Malino Grek ħadet sehem fil-produzzjoni Divorzju bi prova. Ma' Dominic Said kellha parti fit-Titanic u Tzija Lavinia. Kienet waħda mit-tim tal-programm televiżiv għat-tfal Crayon u l-programm edukattiv Click. U kella wkoll parti żgħira fis-sensiela it-tfal jiġu bil-vapuri. Tiegħi l-aħjar, issa tara kif ma jgħidx. Ranġaħuli Suzanna xi ma nafx kej. Ġib ranġaħuli. Tinżgur fil-wiċċ ħadd tibqa'. Imma fuq dik ma jiġux tfal, it-tfal jiġu bil-vapuri. Iva naf it-tfal jiġu bil-vapuri. Mhux hekk Suzanna? Ommi dejjem hekk tgħid. Leħs il-vapur tiegħi Suzanna. Hawn ha. Kieku kellek karti kbar kon nista' nirranġaħulek aħjar. Dak żgur mhux ħajr jiġu tfal daqs kemm hu żgħir. Għadlek fejn kont? Irid inkun naf. Il-qabina tal-iskola ilha li daqqet. Fejn qadda l-inkun? Irid inkun naf qed tifhem. Il-wiet ma, morna sal-wiet jingħu sabi. U min kontu? Bnidbis kontu jew kien hemm is-subien magħkom? Bnidbis ma, is-subien marru għal rashom in-naħa l-oħra tal-wiet ma kinux magħna. U x'għamiltu l-wiet, eh? Għadna niġu wara xulxin għal bis-siġar. Imbagħad fajna l-vapuri tal-kartiġa l-ilma u qadna nħarsu lihom mixin. X'iżjed? X'iżjed? Xejn ma! X'iżjed? Diġà għedtlek, imbagħad fajna l-vapuri ġol ilma. U għatu taraw il-vapuri fl-ilma, taqseg biss, x'iżjed? Xejn iżjed ma! U għadna nistħallu l-vapuri mimlijin bit-tfal. Anki sħabi jafu li t-tfal jiġu bil-vapuri. Imma bil-vapuri ta' veru, ta' mhux bħal dawk tagħkom. Ma nafx li mhumiex vapuri ta' veru. Mela kif jiġu t-tfal fir-raħal tagħna? Jien qatt ma rajt vapuri qabel li fuq l-istampi tal-kotba tal-iskola. Xi darba nieħdok tarhom ta', Suzanna. Imma rridu mmorru l-botta, il-bott ħafna. Jiġifieri aħna ġejna minn fuq vapuri li ġew minn x'imkien ieħor. Iva, Suzanna. U jekk toħodni l-bott inkun nista' nara tfal neżlin minn fuqhom. Da żgur li tara tfal neżlin minn fuqhom. Imma rridu mmorru l-botta, il-bott ħafna. Kulħadd jaf imma ħadd marhom il-vapur il-bot minn hawn qegħdin. Xi darba nieħdok. Sakku. F'dawn l-aħħar tleġimat li baqa' biex tintemm din is-sena, se nurikom siltiet mix-xogħol li għamiltien f'dawn l-aħħar 40 sena tiegħi fix-xandir. Imma fejn deret u spikkat Kristin biex flimkien niċċelebraw il-lucky birthday tagħha. U xejn ma tarax. Kien beħsibni nagħmel l-aġin bil-pesto ma tajla qalbi se nispiċċani kol waħdi llum. U le għaliex? Jeremy ma rant il-ħabib tiegħu. Inti ħirġa, James mhux hawn, imbaqa'. La niġi lura niġi niekol. Mbagħad niġi għall-kumplament minn ieħor. Fejn sejra Becky? Sejra ntien ġejja. Jaw se titlaqa? Jien hawn se neħba. Jekk hawn xi ħadd se jitlaq, hija hi. Ġejja? Jiġifieri mmur nippakkja, ngħid lil Jeremy ħalli mmorru u flinkeru l-kelb. Ippruvajt inkellem mamma ma tatniex ċans. Għaliex? Għax qabdi jġildu ju James u għaddiju kollox. Becky meta jġildu la tibqa' tara u lanqas tisma'. Il-ġenituri tiegħek ġieli jġildu. Oh, kważi kuljum. Kuljum? Imma malar jirranġaw kollox ta'. Il-papa għandu ħabta jimmiża l-mamma xirin dunar sa taqbżila. U l-mamma ma li tara dik it-temiża tinħall. Veru? Alla ħares ma jkun sekk għax kif jagħmlu xi xahar ma jitkellmux. Imma Becky ma jgħaddilix malajta. Ma għax dik kont ġiet tiżvoga u toħroġ kull ma jkollha fuq l-istonku l-ewwel. Għajdilhom jippruvaw għat-temiża. Mhux idea ħażina ta'. Becky. Taħseb li nista' nkellmek ftit? Mela ma tistax.
għax il-biraħ kull darba li provajt niftaħal i. Imma l-biraħ kienet storja oħra. Meta tarani jekk ħallini, ma jkunx il-mument li tkellimni. Se tgħidli x'ridt? Iddeċidejt li nsib ġob. Nakkwista ftit esperjenza. Mhux aħjar nkun naf x'jiġifieri xogħol. U x'se tagħmel bl-iskola? Se mmur il-Junior College kif ippjanajt. Veru. U ejja Becky, meta tini dik il-ħarsa naf li tkun qed tgħaddi żmien bija. Minix qed ngħaddi żmien bik. Qed nipprova nifhem kif se tlaħħaq mal-Junior College u mal-part-time job ukoll. Inlaħħaq jekk nippjana tajjeb. U fiex ħin beħsibek tistudja jew dak insejtu? Jiena għalhekk irrid part-time ħalli nlaħħaq nagħmel kollox. U minn fejn ġietek din l-idea? Hemm waħda minn sħabi li se tagħmel l-istess. Sera, ismani u ismani tajjeb. Qatt m'għandek tagħmel xi ħaġa sempliċiment biex tkun qed tagħmel dak li qed jagħmel ħadd ieħor. Jekk inti tqatta' ħajtek timita lil xi ħadd, tispiċċa ma tirnexxi f'xejn. Jekk tħoss li għandek tmur taħdem, fittex ix-xogħol u mur aħdem. Però mhux se jkun faċli, għaliex min irid jimpjega lil xi ħadd naħseb jippreferi lil xi ħadd li għadu ħireġ mill-università. Qed tipprova taqta' li qalbi? Everybody's got something they had to leave behind. One regret from yesterday that just seems to grow with time. There's no use looking back or wondering how it could be now or not have been. All this I know, but still I can't find ways to let you go. I never had a dream come true till the day that I found you. Even though I pretended I've moved on, you'll always be my baby. I never found the words to say you're the one I think about each day. And I know no matter where love takes me to, a part of me will always be with you. Somewhere in my memory I lost all sense of time. And tomorrow can never be, 'cause yesterday is all. A part of me will always be a part.
nkomplu l-ġimgħa d-dieħla. Family Affair jgħidu grazzi lil Fettilkom il-ġimgħa l-oħra, Christine bdiet ta' 4 snin u qatt ma waqfet tippreżenta, tirrexta jew tkanta sal-ġurnata tal-lum. Għalkemm il-verità hi li qatt ma riedet li dawn l-affarijiet ikunu x-xogħol prinċipali tagħha bħali. Deeper inside you, baby. Dream about us together again. Ooh, I want us together again, baby. I know we'll be together again, 'cause everywhere I go, every smile I see, I know you are there, smiling back at me. Dancing in moonlight, I know you are free, 'cause I can see your star shining down on me. Il-ħolma tagħha dejjem kienet l-istira l-liema u hekk ġara. Il-palku t-televizjoni għalija dejjem kienu passatemp sabiħ. Jien, Christine Harbour, u se nkun qed ninterpreta l-kanzunetta li komponejtina stess, My Love. Din titratta dwar l-imħabba ta' ħajti, imma le, miex dwar l-arus, tkunu tafu dwar min, minn hawn ftit ieħor. Fl-2006 kienet ipparteċipat fil-Junior Eurovision u klassifikat fil-ħames post bil-kanzunetta My Love. Qatt ma nista' ninsa taħt liema pressjoni konna lejli il-festival innifsu, wasanna l-belt tard tar-rehearsal ġenerali minħabba l-filming ta' Becky u lajt ċamata tajba minn għandha dakinhar. I'm glad that I hear you. Yeah, he nods his head when I speak to him, as if he understands. Whenever I am sad and bored, he'll gently touch my hands. When I talk, he listens. When I love you as you stay, together we're quite a sight. He's my love for us. When I cry, he's sorry. When I'm happy, it's full of tricks. Between us, there seems to be a love that means so much to me. It was a happy twist of fate when he came to my gate. You begged me for some shelter. I'll never forget that date. My life is shaking since that fateful day. You are my love and pride. I turn to you and smile. I need you by my side. When I talk, he listens. When I love you, as you stay. Together we're quite a sight. He is my love for us. When I cry, he's sorry. When I'm happy, he's full of tricks. Between us, there seems to be a love that means so much to me. You're so beautiful, my darling, but you're wonderful. Rusty, Rusty, come to me, it's so me. I wanna see, I love you, Ray. Come, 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 come. Any time of day. He listens when I love you at his stay. Together we're quite a sight. He is my love for us. When I cry, he's sorry. When I'm happy, he's full of tricks. Between us, there seems to be a love that means
you. Insejħu l-parteċipanti kollha fuq il-palka, omru se tkollha hux. Sena wara, fl-2007, il-Kumitat tal-Junior Festival kien għażel lil Christine biex din id-darba tippreżenta il-Junior Eurovision. Liħin ta' riżultat il-moment li l-koll ilkom tistennew, hux veru. Kif sen qasmhom ir-riżultati, Sean? Waqrhom kollint. U le ma tarax, ħanħabbar tat-tliet post. Kif rajtu, ippreżentat is-serata flimkien ma' Sean Vella, illi f'dak iż-żmien kien ukoll qed jagħmel il-parti ta' Zek fis-sensiela dejjem tiegħek Becky. U għalhekk Christine u Sean kienu mdorrijin jaħdmu flimkien. Taf mhux hekk tittamilhom ta'. Sorry, ma ħatmurini kif. Ma jimpurtax. Okay. Kollok bżon xi ħaġa jgħidli ndejma għandkom. Naf, rajtek. X'ismek? Zek. U jien jisimni. Sehra, naf. Kemm għandek żmien? Alla 16 milux. Insomma, x'ar ieħor. Għamiltom l-eżamijiet? Iva, qiegħda l-Junior College. Teħsibek mur l-università? Nipprova. Nikolli bżon tabib lilek ngħid. Jien mhux tabib irid insir. Jien għalhekk sibtek sejr l-università. Daqshekk kemm hemm suġġetti fiex tiggradwa. Sir! Għan kompita. Ok. Għajt li fa? Il-tellifix. Għalli għataħdim. Jimma telliftix. Ele? Rrejt għax għandet għamil għax ħatmurja. Missa għajtet li li. Jimma għajtet l-ħat. Jim mort. Opa, naħseb ti preferi n-urja jen mill-turin. Iva gustus. L-imħabba ta' Christine għal Eurovision Song Festival kompli t-tikber, anke minħabba l-fatt li jien kont involuta għal diversi snin. U anki għaw, tajta il-role tagħha. Huwa l-ewwel minn sensiela ta' erba' programmi li ser jidhru qabel il-Festival Malta Song for Europe is-sibt li ġej. Fl-2013, Christine reġa' kellha l-opportunità illi titla' fuq il-palk tal-Festival tal-Eurovision hawn Malta. Din id-darba waqt il-Festival tal-Kbar, bħala waħda mill-backing vocalist ta' Dominique Azzopardi. Għal Christine din kienet esperjenza oħra, sabiħa u differenti. Prezentat il-Karnival ta' tfal fi Pjazza Helsin għal diversi snin, bħalma prezentat Indifest għal diversi drabi u koll. Avventura fuq il-bajja, zifna minn The Wild Strang Dancers, koreografija ta' Antea u Joanne Demek, tkanta Brooke Bort. Fil-fat ħdejja għandi lil-Clive Muscat li fil-fat huwa parteċipant fis-sezzjoni b'talent ġdid u qabel ma jkantana l-kanzunetta tiegħu li ġib l-isem ta' Vuċi Sażua se nsiru nafuh ftit aħjar. U wara dik il-waqfa pubbliċitarja wasal il-ħin issa sabiex tisimgħu vuċi oħra verament sabiħa. U għalhekk se nistieden ħdejja fuq il-palk lill-kollega tiegħi li wasstilha l-ħin sabiex tbiddel l-irwol. Nilqa' ħdejja lill-Lema Kutajjar. Biex nalqu din ir-rokna llum ser naraw silta minn Undercover fejn Christine kellha l-parti ta' sera. Sera, għadek għaddeja bil-homework, mela millekx nibdejt? Għax il-lum tarna ħames homework, il-mezz qed nagħmlu ma' ftit fadalli, għamilt l-English, il-Malti, Social Studies u Religion. Marelli dal-homework kollu, laqas ikolkom ċans tistudjaw tagħmlu ftit revision? Ha, imma l-għatatna l-homework, mhux sejra ma nagħmlux. Mela jien qed ngħidlek biex ma tagħmlux, ma tarax. Imma sa fejna fin kellhom isiru arranġamenti biex lilkom l-istudenti ma jibqgħux jafġukom daqshekk. Is-soqgħod kwiet għax ma nistax nikkonċentra għad fadal lill-aħħar problem. Problem żgħandi jien kemm trid. Hello. Jini. Għaliex? Imma għaliex? Jaqgħu kif tuli r-riżultat? Isma' mhux għandi xi ħaġa hawnx. Okej, nerġa' niġi. Thank you. X'ġara? Xejn qisek l-arkużin kollox li tkun taf? Imma xi ħaġa ġara.
Jaħasra, sera, ma tistax tlaħħaq mal-problemu ma dak kollu li jkun qed jiġri madwarek. Kompli l-homework. Lesta! Mela għamel it-timetable, ħadkun lesta wkoll. Becky, please tieni l-lira għall-iskola. Lira oħra? Jekk ma tistax, ta? Le, jien m'iniex qed ngħidlek li ma nistax. Imma issa di qed tiġri spiss-swiss li tiġi titlobni l-flus għall-iskola, għal xiex qed imorru dal-flus. Sera! Tajt l-qalbi tal-pantalaqni. Fit tiġi miegħi? Mhux xorta! Li mandunajx bdejt iprova taħrabni waqt il-break. Min jien? Eħe, li l-qalu li mar tistakkar fit-toilet biex jimman tibekx. Mux veru. Ġibt li lira? Le, ħallissa laqas warsen ma nista nġiblek. Għalix? Ħallissa moment ħazin. Id-dar għanna l-inkwiet. Ma jimpurta lix. U fej minna li sejra jinta? Ħallini għajt ħamur id-dar biex taċċaqat li f-telfan. U jekk imur tard Becky toqgħod tinkwieta! U bħalissa ma tistax tinkwieta! Aħ jara li kwalt din Becky qed issemmi. Taf li dejjem ġibtlek il-flus meta ridt int, imma bħalissa Becky m'għandix moħħi u la tħoss aħjar naċċertak li nġiblek il-flus bħal ma kont inġibhomlok qabel. Għaliex ma tridux tagħtu każi! Oh! Oh, fejn bil-kemm issejtek? Xejn, xejn. Xiġifieri xejn, ħanara. Oh, x'għamilt? Jaqa' waqgħet. Ejba bil-ħaq waqgħajt illu ħirġa mill-iskola. Sera, ili ninnotak, donnok li minn għajnejk qed taħbili xi ħaġa. Sorry, Becky, sorry. Inħobbok, veru nħobbok, Becky. U jekk jiġrilek xi ħaġa, żgur imut warajk. U ejja tgħid ħmerijiet dan id-deni ta' qed jitkellem. Becky. Dawk il-flus li kont qed tittini għall-iskola. Mhux vera għall-iskola kienu. Le hux. Mela sewwa kont qed nissospetta jien. Hemm tifla qabdet miegħi. U jekk ma nagħmilx eżatt kif tajti, tpattijieli. Jien xi ħtitni mal-art. Għalhekk għandi dik id-daqqa. Allura kieku jiena mhux għax anfastek naqra laqqas kont se tgħidli xi ġralek. Bżajt. Bżajt minn xiex? Tibżaj, għaxi qed tagħmel ħażin mela int. Tajt kemm il-darba tatni l-kopijs tagħha. U jien dejjem sibt, laqlajthom jien. U kont tagħmilhom la? X'ridna nagħmel? Mhux li biss qed tagħmel hekk, anke t-tfal l-oħra jibżgħu minnha wkoll bħali. Ħallija f'idejja, se nieħu ħsiebha jien hi. M'intix ir-rabjeta miegħi u x'għax ma tlekx il-verità. Minn banda Iva, imma mill-banda l-oħra nifhem li ma kienitx xi ħaġa daqshekk faċli biex tgħidli. Sħabi tgħid kemm il-darba f'żawni biex ma ngħidlek xejn. Nispera li issa ma jinbrawnix. Il-ġimgħa d-dieħla ikun lejliet il-birthday ta' Christine u nkompli nurikom aktar produzzjonijiet minn tiegħi fejn hi mhux biss tat-sema imma l-biċċa l-kbira ta' drabi kienet waħda mill-protagonisti. Ma tistgħux tardu jaqgħu. Rajtu jiberaq mill-votu qed nibża. Dak maltemp sejjer jew għadu ġej. Xorta nibża. Nista' niġi ftit dejkom la m'intom x'qegħdin. U ej intfajla bħalek. Sera, ejja hi. Qed tibża. Ħarsqilha. Indin il-ġimgħa qed tittini data, fint? X'data hi? Meta semmuru norqdu l-melliħa. Imqari u mejfint? Family Affair.
għada Kristin tagħlaq 28 sena. Niftakar li meta kienet għada żgħira, kont ngħidilha biex l-iskola tagħti ċansi sħaba meta jkun hemm xi audition sal xi play, peress li hi diġà kellha l-opportunità tirrexta fuq it-televiżjoni. Imma l-mader, il-maħbuba Sister Claire, ma kienitx tifhimha bħali u riedet li l-Kristin tisfrutta t-talenti tagħha anke fil-plejs tal-iskola ta' St. Joseph fejn kienet tattendi. Televizjoni. Sentejn ilu, Kristin produċiet u prezentat istess is-sensiela televiżiva Bennina. Fil-ġimgħat li għaddew tkellimna dwar kif lezzjonijiet ekstrakurrikulari jistgħu jgħinu lill-uliedna jiżviluppaw mentalment, fiżikament, emozzjonalment u anka fl-aspett lingwistiku. U llum se nkunu qegħdin naraw kif l-aspett mużikali waqt dawn il-lezzjonijiet u anka f'dawn il-klassijiet jistgħu jgħinu lit-tfal tagħna jiżviluppaw aktar fil-matematika. Għalfejn, għaliex kemm il-mużika u anka l-matematika għandhom ħafna affarijiet simili fosthom in-numri, il-patterns, il-qisien, il-ġeometrija u r-ratios fost ħafna affarijiet oħra. Ippreżentat il-Festival tal-Indipendenza diversi snin. No one saying do this. So when I said that, I meant. No one saying be there. No, wait a minute. No one saying stop that. You thought no stop that. No one saying see. Free to run around all day. Oh, that's definitely out. Free to do it all my way. I think it's time that you and I would change a heart to heart. Kings don't need advice from little harmless first guy. If this is where the monarchy is headed, count me out. Out of service, out of Africa, I wouldn't hang about. This kid is getting wildly out of wind. Oh, I just can't wait to be here. Yeah. Ħafna wara li sirna nafu li Rebecca ftit aktar mill-viċin u anke insirt naf xi affarijiet fuq għali ma kontx naf għalkemm li ftit mhux ħażin li nafa issa se ngħaddu biex insiru nafu kantanta oħra li fil-fatt qed tipparteċipa fis-sezzjoni b'talent ġdid. Però se nsiru nafuha mill-lenti ta' ħuta u għalhekk se ngħaddu biex naraw feature dwar Kimberly Spiteri. Tul dawn l-aħħar 24 sena, barra li għal ħafna snin ħadmet il-parti ta' sera fis-sensiela ta' Becky, Kristin ħadmet ukoll il-parti ta' Ellie fis-sensiela Casey u l-parti ta' Beth fis-sensiela Deja Vu. Feel my heart with gladness. Thank you. Take away all my sadness. Kif sejra allura bil-lukanda? Mentix għal qalbek, jgħu? Ma nixtiex nitkellem fuq ix-xogħol jekk ma jimpurtax. Mhux problema. Nitkellmu fuq xi ftit. Fuqek. Eh, nitkellmu fuqek. Nitkellmu fuqi, ma l-ewwel nieklu. Ma nitkellmu wara, għax ma xlaq ta' l-klab tgħid. Newwi li ftit il-melħ mill-mejda ta' warajk. Ma nix ma jfu l-mejda tagħna.
sba bla ma jidlam jow jidlam bla ma l'alp bil-bizat habat kemmu sabir jek tibqa zid il-kewba sajsi bil-porta jidfu mewċi sabat sit kemmu sabir li tibqa tiex salaħ laħal jisfalbi biex terġa tibda kemmu sabiħ dal-klim la darba nemnu unemnu nafax minu fanjak Fidejk li zjed li tixraq din il-brazzoletta. L-iktar ħaġa li tirritani fid-dinja hija l-istennija. Naf. Kważi kważi aħjar jaqdu jċemplu li jistgħu jgħiduni li ma żlunix milli jtertula qalbi b'dan il-mod, veru? Insomma, naħseb nippreferi nibqa' ntertaq qalbi imma fl-aħħar mill-aħħar jażluni. Taqtax qalbek għalissa bit. L-għadhom ma ċemplux naħsbu. Li no news, is good news. Inżgur li din idea tajba. Għata li kurzita, x'kien tibdam l-aħħar ġranet? Aġin. U? Aġin. Barra aġin. Aġin. Kemm ilek ma tħu biċċalaħam? Mindu tlaqt man Tommy. Biex kum b'saħħtek trittu ħafna iżjed minn aġin Luk. Ejva dot. U bħalissa ma taffordex li timrat, mhux hekk għax għandna ħafna film minn ġej għalina. Ma! Naf li dejjem issajjar ftit iżjed u stedinti jiġi wkoll magħna llejla. Bla ma bżajtni. Qed-tilla li ma kienx idea rajba. Għandek raġun, ma, sorry, imma bl-eċitament tal-audition qed ninsa ħafna. Iva. Ma jmisniex smajt minnek, ma jmisniex ġejt, għax issa mlet in-nervi. U dik mal-arja d-dila, ħadd ma jaf il-mamma daqs kemm nafajjin. Ejjew poġġu bil-qiegħda ħa naqleb. X'teniklu tajjeb? Imqarruna għamiltilhom. Għalfejn qed titħaq? Mhux tajjeb għalik imqarrun jaqgħu ftit il-menu? Le, le, tajjeb. Kristin kella wkoll sehem importanti fl-edizzjonijiet kollha ta' Don't Stop Me Now. Fl-ewwel sensiela kienet in charge mit-tasks illi konna nagħmlu għall-kantanti. Irġajna qajjimlikom kmieni llum. Bħalma diġà għednilkom illum rridtu tiġu preparati għal photoshoot. Ir-ritratti huma importanti ħafna fil-karriera tagħkom, allura ħsibna li tkun idea tajba li bħala task naraw minnu l-aktar fotogeniku. Bħalma minna fit-tasks li għaddew, illum se tieħu 10 punti waħda mit-tfajliet u 10 punti wieħed mill-ġuventur. Qegħdin niftehmu s'issa? Però fadalli ħaġa importanti ħafna x'ngħidilkom. Fejn se mmorru għal din il-foto shoot? Kieku kelli ngħidilkom li se mmorru fid-djamant tal-Mediterran. X'tifhmuni? Iva, se mmorru għawdex, titilfu x'ħin għaliex irridu naqbdu l-vapur tad-disa. Niltaqgħu iċ-ċerkewha. Fit-tieni sensiela kienet tagħlaq il-programm kull ġimgħa b'kanzunetta differenti. As I pace back and forth all this time, 'cause I honestly believed in you. Holding on, the days drag on. Stupid girl, I should have known, I should have known. I'm not a princess, this ain't a fairy tale. I'm not the one you'll sweep off her feet. The stairwell, this ain't Hollywood, this is a small town. I was a dreamer before.
Fl-aħħar sensiela kienet istess il-preżentatriċi tal-programm. Din id-darba applikaw 30 kantant u dawn matunna video audition, imbagħad urejnihom lill-ġurija u dawn taw il-ġudizzju tagħhom. Però aħna, għall-benefiċċju tagħkom it-telespettaturi, illum se nkunu qegħdin insegwu minuta live minn dawn il-kanzunetti. Is-soltu noqogħdu nistaqsu ħafna mistoqsijiet formali u jkunu eċitati imman se jgħidu li għalfej għażilt li dik il-mistoqsija ja ħasra ma kontx naf kif ħawwiġbek u jaħsbu li kelli xi ħaġa x'naqsam magħha jien. Għalhekk sibt li nagħmel format differenti hawnhekk għandi 15 il-mistoqsija u se tkunu intom li tagħżlu id-destin tagħkom mhux jiena ħalli jien żgur ma jkollix naqsam u ħadd ma joħel fija. Mela Anhelika, ħatażilli waħda minn hawnhekk, ħaniftaħha jiena ħalli żgur ma tbiddlix il-mistoqsija u ħanaraw ftit x'nixtieq nkunu nafu dwarek. Mela ħanaraw. Nistieden issa lill-kantanti li ġew imħabbra bħala finalisti issa sabiex jingħaqdu miegħi, jiena ma fadalli xejn aktar x'ngħidilkom ħlief li nagħmel appuntament magħkom għal bħallum ġimgħa fl-istess ħin sabiex intom u anke jiena nkunu nafu min huma l-finalisti l-oħra tal-programm Don't Stop Me Now. Ciao! M'għandix dubju li Kristina tbaqala ħafna iżjed x'toffrilkom fejn tidħol media u fil-waqt li fisimkom nixtieqilha kull suċċess ser nagħlaq illum b'dan il-filmat ta' Becky għaliex il-karattru ta' Sera għadu sinonimu magħha sal-lum. Becky kienet parti twila u sostanzjali mill-40 sena tiegħi ta' xandir u dan il-filmat jaqgħet ix-xogħol li għamlet Kristin mal-karriera twila tiegħi. Meta jiġi ksib ma taħsibix dartejn titlaq minnu fih ma jwaffek ħadu xejn wara nsib imdejjem għan tara li jitweta dan inta konta deku dibqa ta' defu ton konta l-kurrent tin xritti sabiex tilħa tejn fil-bom f'dak il-moment u iċek jixxem bit-bissi ma jnejk jileb u miksurin ibqa Planet to listening. Yeah. What? Mawx ħafna jekk ma tgħoddhom fuq subaj. Tixtieq tgħin il-biss ma tieqa f'dana tagħmlu spiss mir-rajk. Inti timxi b'moħħok qalbek bla ma tibża li timbagħad. L-aqwa lil qalb sa madwarek l-ikra titfgħu fil-passat. Dejjem miegħek, dejjem tiegħek, Becky tgħidu bir-raġun. Għax hekk biss taf dejn xiltranet int mod ieħor ma tax tkun. Family Affair jgħidu grazzju lil. Wara li f'dawn l-aħħar tliet ġimgħat ikkonċentrajt fuq il-karriera ta' Kristin, illum nirriturnaw għall-karriera tiegħi. Dawn se jkunu l-aħħar erba' ġimgħat fejn se nurikom siltiet mix-xogħol tiegħi tal-passat. M'hemmx għalfejn urikom filmati għax qed issegwuh fit-throwback drama, imma irrid insemmi li wieħed mis-suċċessi li kelli fejn tidħol id-drama kien KC. L-istorja kollha kienet ġo moħħi sa mill-bidu nett, imma ma kelli l-ebda intenzjoni li nikteb it-tieni sensiela qabel ma rajt is-suċċess ta' KC1
u laqet najdilkom kollox, tajjeb tkunu tafu li fil-waqt li Casey Wan kienet sensiera faċli, kelli diversi diffikultajiet biex ħdimt u l-estate Casey 2. U dan minħabba ċirkustanzi illi nqalaw u li jien ma kellix kontrol fuqhom. Sa darba minnhom kelli nsiplu kelajk u nużaħ flok wieħed mill-atturi prinċipali bil-filming jisir kemm jista' jkun minn wara, mill-bot u kliem mill-inqas. Kien żmien diffiċli għalija, imma irna xinna nispiċċaw is-sensiela Casey 2 b'suċċess minkejja dan kollu mingħajr ħadd mit-telespettaturi ma jinduna x'kien għaddej. Kull ġimgħa tul dawn l-aħħar ġimgħat li fadal se nurikom postijiet differenti barra minn Malta fejn morna niffilmjaw xi episodju. U llum se nurikom silta mill-episodju li konna ġbidna Londra. Kienet l-ewwel darba li ħadd kru barra minn pajjiżna. Konna eċitati ħafna, iffilmejna quddiem Buckingham Palace, f'diversi parks, imma il-climax tal-istorja intlaħqet f'wieħed mill-underground. U qatt ma nista' ninsa which driver tat-train x'in rana nersqu lejn it-tarf, din kienet parti mill-istorja tagħna. Ġej qabel? Iva, ġieli ġejt. Għalija din l-ewwel darba? Londra minn dejjem taġobni. Min kellu jgħid li kelli niġiegħu bis-saħħa tiegħek? Anzi, ma nsertax okkażjoni sabiħa. Mhux xorta qegħdin hawn. Issa nista' napprezza xi tfisser li l-bambini tiksaqajk u tkun tista' timxi. Mhux qed immexxi kien. Inti ħallini ħankomplilek. Issa qed napprezza dak li kelli qabel u qed nirrealizza kemm ma kontx napprezza, qed tifhimni jew le. Mhux wisq. Aħseb u għara ftit kemm pereżempju napprezzaw għajnejna illi l-aħares ma kinux huma x'kieku bihom ma naraw xejn minn dal-ġmiel, jew kemm napprezzaw idejna illi kieku ma kinux huma ma mmissu xejn. U fil-kastijaj saqajna illi minnajrom ma nimxux imma diment li kollox ikun sew, nieħdu kollox for granted. Naħsbu lill-bambin tagħna li tagħna b'ċens perpetwu. Veru? Qatħalli li tasal fl-estremità li wasalt jien biex tapprezza dak li tak il-bambin. Taqtax qalbek Becky. Forsi hawnhekk kif jgħu. I've got my doubts, Sandro. Imma somma s-sala ġejna saw, nistennew u naraw se jgħidu li mill-isptar. Nimxu? Cries little pity for one more forgotten hero and a world that doesn't care. Oh, how can you tell me you're lonely and say for you that the sun doesn't shine? Oh, let me take you by the hand and lead you through the streets of London. I'll show you something to make you change your mind. Jajduni li mandi xej, għara kiko mandi xej, kif jistaj kum mani mxiex? Kif tamel kuraġ, Becky? Thank you.
in a closed down market, kicking up the papers with his worn out shoes. In his eyes you see no pride, hand held loosely by his side. Yesterday's paper telling yesterday's news. Miskin tak ġibi xi ħuxsiba u issa ma jibux ma jiġix magħna. Laqtawlu t-tikietu nabadaw lura hawn xi. Issa ma tarax mela nista' żejt inieqes. Kieku ma kienx sandu lanqas biskont niġi. U l-ammorru lura Malta, irrid inġib il-kulħadd konxi tad-diffikultajiet li jsibu dawk li bħali qegħdin ġew wiċċe. Għax hemm diversi postijiet li sfortunatament l-aram taw lanqas lift m'għandhom. Sid Lobby, fejn les l-għajnik. Have you seen the old girl who walks the streets of London, dirt in her hair and her clothes in rags? She's no time for talking, she keeps right on walking, carrying her home in two carrier bags. So how can you tell me you're lonely and say for you the sun doesn't shine? Oh, let me take you by the hand and lead you through the streets of London. I'll show you something to make you change your mind. In the all-night cafe at a quarter past 11, same old man sitting there on his own, looking at the world over the rim of his teacup. Each tea lasts an hour, then he wanders home alone. So how can you tell me you're lonely and say for you that the sun doesn't shine? Let me take you by the hand and lead you through the streets of London. I'll show you something to make you change your mind. Have you seen the old man? Rebecca, fejn hu l-fighting spirit tiegħek? Program li jmiss naħodkom ma' Becky Lourdes u 50 minuti nerġgħu ngħixu l-40 sena tiegħi fix-xandir. Family Affair. Minkejja li għal diversi snin bqajt għaddejja nikteb u nipproduċi sensiela wara l-oħra, kien hemm drabi fejn kelli bżonn break mid-drama. Ma waqafx mit-televiżjoni, imma minflok f'dak il-break ippreżentajt diversi programmi. U sensiela partikulari li wkoll kienet tixxandar il-ħadd fil-għaxija fl-istess ħin li kienet tidher id-drama tiegħi normalment, kienet is-sensiela Mhux Biċċajt, programm li kellu produzzjoni ta' Sabrina Mulligan, tfajla illi emnet fil-kapaċitajiet tiegħi tant li kienet istess illi sabitni u preżentat li l-idea ta' dan il-programm. Programm ta' divertiment u li kien jagħti sorpriżi lil ħafna nies. Mhux Biċċajt laqani għall-ewwel darba ma' Frank Zammit. Fil-bidu ngħid il-verità, bżajt
u konċettika ta' kif stajna naħdmu flimkien, imma ir-riżultat kien wieħed eċċellenti. Jienu Frank tant ħdimna tajjeb flimkien li anki meta spiċċa mhux biċċajt b'għajna ħbieb huwa minna l-ewwel sensiera ta' drama Deja Vu flimkien ukoll. Għalmettilkom il-ġimgħa l-oħra, matul dan ix-xahar se nkun qed nurikom siltiet fejn morna niffilmjaw xi episodju barra minn xtutna. U llum nurikom x'għamilna meta morna l-Urd. Becky tmur tirringrazzja lil Madonna għal grazzja li qelet u Ingrid tħoss is-sejħa li tidħol soru. Kienu erba' tiegħim intensivi biex inlestu episodju sħiħ f'tant qasir żmien, imma kienu erba' tiegħim li ma ninsihom qatt. Ħadna gost ħafna bħala tim naħdmu flimkien, imma ara ma taħsbux li kienet faċli tiffilmja xena wara l-oħra ħafna drabi l-istess xena sakemm din tiġi tajba qalb dawk in-nies mid-dinja kollha illi jiġu l-Urd biex jitolbu. Taf li qatt ma b'sart li għandhom sabi hekk qisu kartolin hemm fuq. Imma kirdu morru l-grotta li mridu nimxu. Morru? Tfal il-Madonna Elix. Tlab ta' tfal. Ir-ringrazzjajta ta' dak li għamlet miegħi. Ir-ringrazzjajta. Issa jitloba biex fuq ix-xogħol inkunu dejjem għall-qalbna. Issa nitloba. U jitloba wkoll biex lammorru lura Malta niġġieldu mill-inqas. Issa nitloba hekk ukoll. Issa x'qed titloba? Qed nitloba biex tieni aktar paċenzja. Għax dik li kelli, ħlejt ta' kollha miegħek b'hekk. Dak fejn sejje? Kif ħalla lil Rebecca waħedha? Forsi Marcel. Allura kien hemm għalfejn imur issa? Ma se tastenna sakemm immorru lura l-lukanda. Forsi ma liċ għal-xema lill-Madonna. Iva kien naħseb, ma liċ għal-xem oħra lill-Madonna. Fej Rebecca ħalejta waħedha, fej mort? Mort niġa xem għal-Madonna, għen. Ettara? Brav, proset. Tlabta? Tlabta, għen. Tlabta biex iż-żomni kan. Għax fl-axħar bintek se tqabbiżili.
Il-papa ħajjarni biex noħroġ minn floku għall-elezzjoni. Wara dak ix-xogħol kollu, ma nafx kemm hija idea tajba jien. Jekk tiddeċidi li toħroġ Alexi jien nissapportjawk. Tassew? Avvolja biex mal-partit tagħkom. Kull meta kellna bżonnok inti dejjem issapportjajtna u jekk tiddeċidi li toħroġ u titla' naf li ħlif ġid ma tippruvax tagħmel. Fajjajt, tajt nifsi. Għamil kuraċen. Issa xin nirġaw nimxu, zommi għaj. Triqt u la wisq, u jimmadnix li kont. Becky! Ġara, mela waqaftu? Għajjajt, intom konflu meċin, issa nilqukom. Jekk għajjajt najat l-Lilix u jirfaku. Rebecca. U qed niċċajta. Kiku kellu jerfa lil xi ħadd mhux se jerfa lilek, jerfa lili. Min se jerfa lmin? Għax il-mama għajjiet, jien ukoll qatt forsi inti tista'. Għalhekk ridtu niġi magħkom lili. Qed niċċajta għalhekk se kont qed ngħidilha lill-mama. Isma' billi qegħdin l-ord ma jfissirx ma nistgħux niċċajta u naqra. X'għan nagħmlu? Ħanimxu? Għaluli, il-lejla issir purċissjoni fil-pjazza ta' qudiem il-Knisja. Kun hemm ħafna xemat, mistax minn kemm ikun hemm sabiħ jgħidula il-flambo. Tgħid li x'se tħajjol mhu l-purċissjoni ta'? Anke jien trid tiġi? Sa toqgħod tgħid li ferit imorru m'għandux ta'. Alex, please, ma nagħmlux brutti figuri. Tistix qegħdin mal-grupp aħna. Ħadd mhux jagħmel brutti figuri, toqgħodx tinkwieta mami. Issa Alex qegħdin hawnhekk. Ara jiena ġejt magħha. Għax xi qalet illi mingħajr ma kien nista' tiġi. Ma rrid ikolli xejn fil-kuxjenza. Imissa lili ħallini kwiet. U int, mur fejn trid. Il-lejla mmorru l-purċissjoni, il-koll kemm aħna. Issa l-lejla naraw hekk. Id-dinja kollha.
għal min qatt ma mar lurd stajtu taraw illi dan huwa post sabiħ ħafna u barra t-talb hemm ħafna xtara. Il-ġimgħa d-dieħla nurikom aktar u 50 minuti nerġgħu ngħixu l-40 sena tiegħi fix-xandir. Is-salvataġġ ta' Becky kien il-bidu ta' 4 snin mill-isbaħ f'ħajti. Jien u r-raġel tiegħi Mark tajna l-ħin kollu tagħna u saħħitna biex ħdimna 4 sensiliet ta' dejjem tiegħek Becky li ħaduna f'diversi postijiet differenti. Imma qabel infakkarkom kemm għamilna tul dan iż-żmien, irrid ngħid li x-xena tas-salvataġġ kienet tirrikjedi ħafna xogħol u ħafna flus. U żgur li qatt mhux se ninsa l-esperjenza sabiħa illi kelli f'din il-ħidma mal-Forzi Armati ta' Malta. Apparti kollox kienet l-ewwel darba u l-unika darba illi qatt lajt fuq helikopter. Ġifiri bil-lejl, ma se jkomplu jfittxuha. Mhux mill-ajru hemm. Għaliex? Għaliex mill-helikopter ma jaraw xejn fid-dlam. Imma t-tfittxija qed tkompli permezz tal-petrol boats. M'għaliex kien ħiel ċempilli Gerald, ikun x'in ikun, min issa norqod? Ftit mistrieħ jagħmilek tajjeb. Gerald, x'jagħmilli tajjeb nara ħin? Ma liqas ħiel inċempillek. Elita wieħed il-paparazza wieħed. Traffic control. Missing person.
Air traffic control to Islander. You are instructed to return to base. Repeat, return to base. Air traffic control to rescue center. Commence rescue procedure immediately. Repeat, commence rescue procedure immediately. Position, northeast of Simaco. 54 degrees. Għattilkom qabel xeni bħal daw kienu jirrikjedu xogħol u flus. Imma mhux biss. Kenna bżonn ukoll nies speċjalizzati li kienu lesti biex jgħinuna. Għalkemm ix-xena ta' Becky mitlufa f'nofs ta' baħar fuq il-pellets għamilta jien, il-biċċa fejn Becky tittella minn nofs ta' baħar xena li ffilmjajna żonqor ftit mil il-bot mix-xatt. Hemmhekk użajna stant, pulizija mara li kienet tal-mistier u li għamlet il-parti minn Floki. Kienu sekondi, imma sekondi tant importanti għax-xena u għall-istorja. Għal-kumplament tax-xogħol fil-helikopter, l-isptar, etc., erġajt ħaltien. Interessanti hux. U min ikun qed jara l-episodju għajla jobsor kemm xena bħal di tkun tirrikjedi ħsieb u preparazzjoni. Ma diħlan komplinajdilkom fuq iżjed esperjenzi ta' Becky li ħaduna barra minn Malta u flimkien inkomplu 15 minuti nejxu l-40 sena tiegħi fi Xandir. Dak li ġara l-Becky seta kellu tmim ikra ħafna, naf. U kieku ġarek jien kont immut bir-rimors. Bil-mod. Imma xtaqna mela ċara miegħek li jien ma stajx ngħinha. Għax taħseb f'martek u f'bintek l-ewwel hux. Le, mhux dik kienet ir-raġuni. Ibqa' ċerta li dak il-ħin Becky kienet tiġi qabel kulħadd. Imma qalbi ma ferħitx għall-eċitament u jien kelli bżonn min jassisti lili. Qed tifhem jew le. Insomma, mill-ħidher se jkun għadha kollox b'wiċċ il-ġid, ma mhux grazzi għalik. Bint irriġgħet lura magħna qawwija u sieħa. Issa se jiġri minn hawn li quddiem jgħod. U se nafżak li jekk b'xi mod terġa' tagħmel xi ħaġa biex tweġġala qalba, inkun jien li naqli minħabba fiha. Qatt ma naf li tkellim daqshekk jinbess ma' xi ħadd. Inta li jabnidem vili u tost! Għan? Se tajdli li jaċċertajt lura li l-martek minħabba bintek, dak mistek rajtu qabel. Binti miex isperwil? Fil-fat, l-aħjar ħaġa li nista' nagħmel tkun li nitlaq mill-AAH. Tagħmel sew jekk titlaq. Inqas ma tarak kun tista' tinsik aktar malajr. Forsi ma tafx kif, tarġa' tpoġġi ħajtha flimkien, povra mara. F'ħajti qatt ma tqajt ma' mara bħal Becky. Unika. Ara ma tmux tintaqa' magħha wiċċ il-wiċċ u tgħidilha diskors bħal dan taf. Anzi, għajdilha bil-kontra. Ma ninsiha qatt. Rebecca, wusri, inti. Family Affair. Fabrizio Faniello dal-waqt fuq dak il-palk. Il-bambin żejnu blaqwa ħaġa l dat-tifel b'karizma tal-għaġeb. Kull fejn mar dejjem ġi nnutat mingħajr ħafna xeni żejda. Dejjem sabħin biex ikellem il-ġurnalisti u lil-fans tal-Eurovision
U l-pajjiżi nordiċi kollha faħruh, anki Terry Wogan, għalli ħafna affarijiet sbieħ dwar Fabrizio u l-kanzunetta tiegħu issa qabel ma bdejna. Il-lejla Fabrizio jkanta kanzunetta li kitebu stess ma' Aldo Spiteri u nawgurawlu li jkollu wirja tajba bħalma kellu fir-rehearsals li għamel, speċjalment illum wara nofsinhar. Fil-venju għawizjet minn 300 Malti tuħi s-support u mandiġ dubju li l-Maltin u l-Awċin kolla bħalissa fajta wahda jixtiqu jajdu Good luck Fabrizio, viva Malta! Is-sena 2006 għattilet darba immur namel il-kommentarju tal-Eurovision għal-Malta Eurovision li kien sar il-Greċja By your side, where the laughter we have cried, kept the peace of heart you gave from a breakout day. You left me still, I know you didn't have a choice. Waiting for the day we're back together. Imma iżjed importanti minn hekk qabel il-Eurovision f'dik is-sena 2006 kont waħda mill-preżentaturi tal-Malta Song for Europe. Għall-Ewropa 2006. Illum intkom se tagħżlu dik il-kanzunetta li mill-lejla Samejju issir il-kanzunetta nazzjonali għalina l-Maltin u l-Awċin. Sakemm imbagħad fl-20 ta' Mejju din tirrappreżentana fil-Eurovision Song Contest ta' din is-sena. Minkejja l-polemika li kienet inqalat fuq it-tħabbir tar-riżultat, għaliex għalkemm konna tliet preżentaturi, il-kumitat kien għamel b'mod sigriet f'tejjim ma' preżentatur wieħed biss biex jaqra r-riżultati kollha hu u dik li tatni ġewwa. Imma xorta jibqa' l-fatt li din l-okkażjoni hija waħda mill-isbaħ memorji li għandi marbuta mal-karriera tiegħi fuq il-palk u t-televiżjoni. Għana fil-Greċja. Tifutaw xal dik il-kanzunetta sempliċiment għax tinsertaw ta' fuq il-kantant, jew il-kantanta, jew il-kompożitur, jew l-awtur. Ivvutaw b'moħħkom, mhux b'qalbkom. Fil-ġimgħat li għaddew urejtkom ftit minn dak li ffilmjajna barra minn Malta. Imma irid insemmi wkoll li anke l-avventuri tagħna fuq il-vapur ħaduna f'diversi postijiet sbieħ fil-Mediterran. Esperjenza li ma ninsa qatt grazzi għal SMS Mondial fost oħrajn. U hawn ukoll ma kienx kollox plain sailing bħalma jgħidu. Qatt ma ninsa kif darba wasalna Londra bl-ajru bittir li mmorru nirkbu l-vapur minn Southampton. Konna grupp ta' 11 ruħ, apparti l-ammont kbir ta' apparat illi ħadna magħna. Mela ħriġna minn Heathrow u appena tlajna l-coach biex naqbdu triqtna nirċievi telefonata. Informawni li l-vapur kellu jdawwar ir-rotta minħabba l-maltemp kbir illi kien laqat l-English Channel. U għalhekk kelli nidħol niġri lura l-ajruport bil-kru kollu li kelli miegħi. Naqta l-biljetti dak il-ħin biex nitilqu Franza u nagħmlu mezz illi naqbdu l-vapur minn Marseille. U meta ngħidilkom nitlu niġru lura, fil-veru sens tal-kelma kellna niġru għaliex il-flight kien jitlaq f'inqas minn sija. Bejn ajru u coach domna 10 sigħat biex wasanna fuq il-vapur. Emnuni kienet battikata ta' veru. Għajjenin, bil-ġuħ u peress li wasanna tard, ir-ristoranti tal-vapur kienu kollha magħluqin. Immaġinaw ftit minn xiex għaddejna dakinhar. Il-ġimgħa dieħla ngħidilkom xi ġranna meta morna niffilmjaw l-vinjo. U fil-waqt li nurikom siltiet minn dan l-episodju, 15 minuti nerġgħu ngħixu l-40 sena tiegħi fix-xandir. Għada nifqu Marsilja. Iva James, jinnna farrotta. Imma da fil-ħodu t-istenni nixar breakfast. Għalix, jek ma jimportax nistaqsik? Erret nfittex ninżel l-art. Bess ibni mur nfittex kuġin tiegħi li jgħix hemmhekk 25 sena. Ilu? Kien iż-żewġ Franċiża u baqa' joqgħod hemm. Korna morna t-tix tagħhom jiena u l-mara. Memorji sbieħux. Għamilna karriera nibatu l-kartolini lil xulxin fil-miliet. U minn tliet snin l-law, anke dik tajna.
Imminti ta' fej joqgħod? Għandi l-indirizz ta' fejn kont nibatlu l-kartolini. Kieku bidel id-dar kien jibgħat jgħid li nimmaġina. Jimma nidejja għax naqbes il-breakfast. X'qed tipprova tgħidli? Jekk tridni niġi miegħek għall-kumpanija biex ma tmurx waħdek, niġi. Ejja, biss tkuni preparata li rridu naġlu. Il-vapur se jagħmel 8 sigħat trakkat u f'dat 8 sigħat irridu mmorru, insibuh u niġu lura. Tinkwetax, m'għandi l-ebda problema biex inlaħħaq miegħek kemm taġġel int, naġġel jien, tajjeb hekk? Inti James, seru? Ħallik minn ser. Jiena James. Jiena Sandro. Naf minn int. Il-Maltin kollha happy hawnhekk ta? Għax dorthom wieħed wieħed. Għalli sta' jkun? Għandek power fuq dal-vapur. Power f'liema sens? Lik ikun kelli ngħidlek forsi jkolli kabina waħdi. Taħseb qed irranġali. Fuq din il-problema aħjar tkellem il-Becky. Kellim ta' tiġa. Malt li kolli noqgħod. Mela jkollok toqgħod. Qegħdin fi triq it-tajba? Ċert 100% m'iniex. Allura mhux aħna nerġgħu nistaqsu xi ħadd għax hekk qegħdin fi triq il-ħażina qed taħlu l-ħin għal xejn. Ma dawk tal-tabbana law batuni. Issa biex ikunu ħodu żballuma wkoll x'iridu. Xejn mhux possibbli. Tieni l-karta. L-ewwel wieħed li ntaqgħu miegħu u nsaqsih jien issa.
ġebritni qalbi, it-triq li qed infittxu inna l-oħra qiegħda. Biex ninsew kollox immorru lura. Għalmenu m'għandi xejn fuq il-kuxjenza, stess ma jtiġi jgħidmar sidi ma fittixtux. Issa li wasalna saw irrid insibu għax jiena bniedma pikuża anki miegħi n-nifsi. Door 11. Let's see, sound new, champion. Tajdix li wara dil-battikata kolla mawħat. Ma fiex jaffbija. Tajt il-ċempel il-ta' fuq u jol ta' taħtu nara jfux fej mar? Mux namlu, morru fitxuħ. Emmorru, għax marriġ neħdu ċans li tilfu l-vapur. Ok. Ġejna? Le, Becky, minnaw ġejna. Ma naħsibx ta'. Becky, qed ngħidek illi minnaw ġejna. Marriġ naqal argumenti jekk qed tgħid li ġejna minnaw, ġejna minnaw. Min hemm ġejna? Naflu ma tħuġ gos, ma tajkoll li raġunijen, imma l-lum. Becky, għalaqlu. Jek ta' d-detekse noħduwa, joħdinna kem joħdinna, tibżax jħalla sir. Għax tajt kem minna mixin, ma rajċ teksi wahda d-dejja. Issa naraw, issa naraw. Sandro, l-Becky rajta li jista' jkun? L-aħħar li rajta l-bina flaxija. U l-lum le? L-lum ma rajta xej. Taf jekk kellix tinżel l-art? Ma għalt li xej, ta? Qed ninkwita li ġrala xi ħaġa. Tinsix li hawn James fuq il-vapur? Jista' jkun qegħdin flimkien. Għalhekk qed ninkwita, għax lanqas lil James ma rajt. Mela żgur flimkien qegħdin. James! Senni tirfu il-vapur! Taf xenu? Naf, Becky, naf. Allura kni tirfu il-vapur, mbatt sen għamlu. Mbatt naraw dak il-ħin. Mbatt naraw dak il-ħin. Il-vapur telaqna. Issa se nagħmlu?
Nsibu lokanda. Nejxu l-40 sena tiegħi fix-xandir għall-aħħar darba llum. U qabel nurikom silta minn Becky Flivinio, nixtieq infakkarkom f'programm ieħor, il-programm Il-Weekend Jibda Hawn, illi kellu produzzjoni tiegħi u preżentazzjoni tiegħi ma' John Bandi. Il-Weekend Jibda Hawn, grazzi tal-qedim magħna telespettaturi għandna telefonata u xejn. Ekku, ħanibdew nilagħbu magħkom it-telespettaturi, però tinsewx jekk tibatu SMS intkom titlu fiċ-ċans kellna ħafna SMS il-ġimgħa l-oħra nirringrazzjakom intkom titlu fiċ-ċans li tiġu magħna il-Greċja u meta qed ngħid magħna fil-veru sens tal-kelma. Għaxina se nkun qegħda hemmhekk bit-tim ta' Becky biex niffilmjaw ukoll xi xeni għat-teleserjil tagħna. Naraw minn għandna fuq il-linja. Hello? Hello? Min hemm? Michelle, huwa tilgħin. Kif int Michelle? Alright, tajba grazzi. Hekk irriduka. Nistema ta' dik il-fuġi vibrant tiegħek. Tajba grazzi bid-daħqa għale ta' mod bil-fost. X'aħjarux? Michelle! X'int tagħmel bħalissa? Ta' xkont nagħmel qed narew komodonos. Eħe, qabdu kien nasaħna? Ne, le, x'kontu norqod issa kaċu l-programm tagħku. Stajt naqata, tara li l-autolos tiftijam ħazin. Li timmaġina li l-imħadda u li l-ajlin kwilt ħazin, ifimni. Jow pijama, jien il-ġakketta u għajlin il-qalziet. U koll? Jow jien il-qalziet u il-ġakketta. Ora, jien il-ġakketta u il-qalziet, ma importax. Mela, tiġni l-obu flimkien, hi. Għal diversi snin, ippreżentajt u produċejt il-programm Don't Stop Me Now, illi minnu ħarġu diversi kantanti li llum huma kantanti stabiliti. L-10 ġimgħa konsekuttiva nilqakom miegħi għall-programm Don't Stop Me Now. Bil-mod il-mod riżqin ukoll li jtmiem is-sensiela. U llum naturalment għandna programm ieħor divertenti għalikom. Il-kantanti tagħna disa u mhux 10 għaliex għandna wieħed mill-kantanti li huwa marit fil-fatt ukoll biċ-ċertifikat tat-tabib u aħna marridux illi dak li jkun jisforza l-vuċi speċjalment issa li ġejjin il-festi u l-kantanti tagħna kollha għandhom ħafna attivitajiet. Però id-disa kantanti l-oħrajn illum se jkantaw kompożizzjonijiet oriġinali. Barra minn hekk naf li tkunu qegħdin tistennew biex taraw li kienet it-task illi kellhom fil-ġranet li għaddew u llum ukoll għandna ħin biex nilagħbu magħkom il-logħba is-sogru fidel. Illum għadnilkom sabiex iġibu kanzunetta li toġobkom. U għadnilkom ukoll sabiex tiġu komdi f'dak li hu il-biss. Issa m'għandix dubju li kollha għandkom kurżità se nagħmlu. Però mhux se ngħidilkom għalissa. Tridu tistennew naqra oħra. L-ewwel se nitilqu minn hawn u niltaqgħu kollha Arlaqsi. See you later. Baqanna tliet kantanti fuq il-palk. Dawn huma Cherise, Francesca u Kurt. Kif għattilkom il-membri tal-ġurija xtaqu li ma jneħħu punti lil-ħadd, imma dik hija regola tal-programm tagħna. Tieħu l-10 punti illum Francesca, titlef 10 punti Cherise. Għal Francesca se jkollna paġna sħiħa biex hi tkun tista' tgħid iktar dwar il-karriera tagħha b'xi ritratti wkoll u naturalment l-iskop tagħna jkun qed jintlaħaq illi nagħtu aktar exposure lill-kantanti tagħna. Nispera li sibtu l-programm tagħna divertenti nkunu magħkom bħallum ġimgħa. Ciao il-kulħadd. U programm ieħor li kont nagħmel kull jum fil-ħinijiet ta' filgħodu u ma semmejtulkomx fil-ġimgħat li għaddew kien il-programm In the Mood. Lodwa
tajba lit-telespettaturi kollha raddejna salib u nagħtu bidwa l-programm In the Mood on TV tal-lum. Il-lum huwa t-tlieta 17 ta' frar. Kif intkom iżis telespettaturi, nispera li kellkom lejl tajjeb u ta' mistrieħ. Ma nafx hekk hux jien, għaliex forsi furjuża minni, però qed inħoss illil kesħa battiet. Għalkemm il-mama l-bira filgħaxija qalt li kienet għadha qed tħoss ħafna kesħa, però jiena kont barra sa tard filgħaxija u jidher li ma kinix daqshekk kesħa daqs kien fil-weekend. Il-ħin huwa 10:09 żewġ minuti il-komplement tal-odwa tajba lit-telespettaturi kollha tagħna, it-tnejn dejjem naqra ibes imma nisperaw li permezz tal-mużika tagħna tinsew li t-tnejn. Illum hija sempliċement ġurnata oħra tal-ġimgħa. Mela, il-ġimgħa l-oħra kellna telespettaturi illi meta ċemplunna talbuna xi kanzunetti illi naturalment jiena jekk ma jkunux f'idejja ma nkunx nista' nwedhomkom. Meta naf li jkunu f'idejja nwedhomkom għax ngħid illum jew għada se nikkontentakom, però meta ma jkollix fidi ngħidilkom mill-ewwel se nipprova. U l-bambin huwa kbir u verament jaħseb kulħadd anki f'sempliċiment ħmerija ngħidilha jien. Sibt ma wiċċillum ħabiba antika tiegħi lil Carmen Dimek li ħadd gost ħafna illi qed nara għalkemm bil-ġenn u ratni biex il-laħquma kollox. Imma ħadd gost illi sibt hawnhekk u staqsejta isma' kemm qed tiġibuni mill-viċin illum xari diżastru naħseb riħis fele għax ma jrid joqgħod bl-ebda mod nagħmlu hekk u jiġi n-naħa l-oħra. Xorta gustuża. Thank you, nirringrazzjak. Imma l-lum wetkom li nurikom silta mill-filmati ta' Livinjo. Livinjo morna darbtejn. L-ewwel darba morna bit-tim ta' Becky mingħajr ebda esperjenza ta' x'jista' joffri post imdawwar bis-silġ. Ġen kollu biex toħroġ tieħu ritratti għalfejn, se jkollna ċans. Mhux aħjar imorru nieħdu l-breakfast l-ewwel. Qatt ma kod naf li hawn posti daqshekk sbieħ fid-dinja. Max inti qatt ma mort imkien? X'risposta tagħtek x'bin? Dejjem xtaqt insiefex xi darba. Bħalma dejjem ngħid lil sera, fid-dinja m'hawn xejn impossibbli, diffiċli iva. Taf x'qed ngħid Becky? Ġejja ġi oħra. Ħallih Ron, ħajajt. Għajdli Colin. Kemm hawn sabiħ? Aħseb wara minn ħalqu. Kemm hu isbaħ. Veru jdaħqek kultant, imma jgħid affarijiet bis-sensux. Kenna kollox ippjanat fejn tidħol storja, konna nafu eżatt se nagħmlu. Konna anke miftemin mal-iskwadra tas-salvataġġ tal-Livinjo illi kienet lesta biex taħdem magħna bil-klieb u saħansitra helikopter. Ix-xena saret eżatt kif xtaqt jien u kif kelli f'moħħi wara sagrifiċċju kbir f'dik il-kesħa kollha. Morna lura naraw ix-xogħol li konna ġbidna għax ovvja f'dak is-silġ ma tellajniex monitor magħna biżejjed kellna apparat x'inġorru u hemm nuni biex ma tanix attakk dakinhar ma jtini qatt. Il-kameramen jafas play u ħlif aħdar ma ġiex. Filmat xejn, assolutament xejn. Il-kamera soffri ċokk f'dik it-temperatura baxxa u marrekordjat xejn. Immaġinaw id-disappuntana iżjed u iżjed meta l-iskwadra tas-salvataġġ għalunna li ma setax ikun jerġgħu jiġu l-għada biex nerġgħu niġbdu dak ix-xogħol kollu. Kelli nsib alternattiva ta' malajr, għax apparti kollox kamera oħra ma kenniex. Insomma, min hawn jew minn hemm iddubbajt kamera u l-għada erġajna ġbidna x-xena sempliċi kemm jista' jkun. Laxxi tanrid hekk. Isma' Colin fejnu? Ma nafx, mhux fil-kamra tiegħu naħseb. Ta' fdaħx waħdu, avvolja u jrida tal-indipendenti, imma jekk iġilu xi ħaġa missieru joqtonni, żgur. Ciao.
Becky. Il-kollim bajt marajtux. Xieġi firri bajt marajtux? Qabel ma mortu shopping, ma staqsejt nġi għalih. Eh. Min dak il-ħilna u ma ntajx mi għawjen. U ma tafx fej mar? Issa, jisni sen inkwieta. Għax ma tajċ l-Stellina? Għalfejn ġebbel l-Stellina ma l-qed tibżel iġġalu xi ħaġa? Ma nafx, imma dal-post ma jafux, forsi mar x'imkien u ntilef. Ħanċempel l-Stellina. Allora ma tafux fej mar? Imxi morru fitxuħ? Immorru fitxuħ. Ron, ninti bqaw uħossib sera. Le, jien irrit nġi miegħek. Le, inti bqaw. Anki jien, Ron, għalli jekk jiġi lura jisib li xi ħadd minna. U jekk jitfaċċa ġemplu li mill-ewwel. So qed tgħidlek. Okej. Ja ħasra konna qed nieħdu tant gost u se jisfrattanna kollox. Iva qed ingrupp laqas ngħidu xulxin fejn se tmorru. Thank you.
Centrale, centrale, abbiamo trovato un ragazzo, potete dire alla spedita che direttarsi al 118 per pronto soccorso perché lo stiamo portando lì. Passo. Min din l-esperjenza tallimna ħafna u meta tlajna t-tieni darba naturalment ħadna l-prekawzjonijiet kollha meħtieġa. B'dik is-silta li għaddik hemm urejtkom niġu fit-tmiem l-40 sena xandir li rġajt għext magħkom ġimgħa wara ġimgħa minn Ottubru. Kemm se jkun hemm miżjed wara l-40 ma nafx, illum qed ngħix ġurnata b'ġurnata. Imma nagħlaq billi ngħidilkom grazzi minn qalbi tas-sapport tagħkom. Family Affair jajdu grazzi lil